Lodwa it-tajba u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu maħna l-lun l-10 ta' Mejju it-tlieta, il-ħin huwa 9:02 minuti. Kenna bi preparazzjoni għal din il-laqa tagħna magħkom fejn intom ħatanżlu skola għat-tifel tagħkom għadħul fl-ewwel sena primarja fl-iskejl tal-Knisja f'Malta. Nirringrazzjawkom tal-li l-bieraħ naqattu maħna fil-laqa li għamilna likom il-ġenituri ta' laqa ta' informazzjoni bi preparazzjoni għall-għażla tagħkom ta' dolodu fejn iltqajtu kemm mal-kapijiet tal-iskejjel li ħajlqgħu it-tfal tagħkom u anke mas-Sinjura Cynthia Kassar li spjegatilkom kif se jkun il-proċess dolodu. Il-laqa tagħna dolodu maqsuma fi 3 punti partijiet mhux ugwali ħafna. L-ewwel nibdew billi nitolbu ftit flimkien u mbagħad nagħti daqsxejn rendikont ta' kif jinsabu kemm għandna postijiet skola u mbagħad nibdew nieħdu t-telefonati tagħkom. Nfakkarkom li hemm daqsxejn ta' delay jgħaddi ftit ta' żmien bejn dak li jkun qed jiġri fl-istudio u l-istudio mhux biss dak li nkun qiegħed ngħid jiena fuq l-screens tagħkom imma wkoll fil-kamra minn fejn isiru t-telefonati hemm daqsxejn ta' gap, hemm daqsxejn ta' spazju ta' ħin li jgħaddi bejn dak li jkun qed isir fl-istudio u dak li jkun qed jiġri fuq l-screens tagħkom minn intom tarawna. Għalhekk tinħasdux jekk aħna nċemplulkom qabel ma tkunu qegħdin tistennew intom għaliex fl-istudio nkunu qabel dak li tkunu qegħdin taraw fuq l-iskrin. Mingħajr ma noqgħod intawwal iktar nagħtu bidu għal din is-sessjoni billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jien illum xtaqt naqsam magħkom avveniment li ħajsir nhar il-Ħadd. Nhar il-Ħadd Papa Franġisku se jiddikjara 3 qaddisin ġodda. 2 minnhom huma sorijiet, waħda soru Franċiża, Sister Maria Rivier, fundatriċi tas-sorijiet tal-preżentazzjoni, u mbagħad għandna soru wkoll Taljana, hija Marija ta' Ġesu, fundatriċi tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Kapuċċini tal-Immakolata tal-Urd, u mbagħad ukoll għandna wkoll il-Patri Titu Branzma li huwa Karmelitan bħali nieħu gost ngħid li għandna qaddis Karmelitan li se jiġi ddikjarat qaddis nhar il-Ħadd minn Papa Franġisku. Nixtieq naqsam magħkom ftit fil-qasir ħafna l-istorja ta' Papa ta' Titu Branzma. Titu Branzma huwa mill-Olanda, kien professur fl-Università, kien bniedem ukoll nistgħu ngħidulu li kien iħobb ħafna lill-Art Welidu, anke lill-provinċja propju tal-Friżja minn fejn huwa kien. Il-Friżja hija waħda mill-provinċji tal-Olanda, hija fil-Tramuntana. Dolodu ftakart li meta kont żgħir kellna wkoll il-ħalib jgħidulu l-Frisian flag, ma nafx jekk għadux jeżisti, propju kien jiġi minn dawn l-artijiet tal-Olanda. Kien iħobb ħafna wkoll il-lingwa propju tagħhom tal-Friżi u kien ukoll studjuż kbir speċjalment tal-ispiritwalità u kien anke spiċċa rettur tal-Magnifiku tal-Università tal-Olanda. Barra minn hekk però Titu Branzma għalkemm kien patri u patri tat-talb ukoll kien bniedem li jitlob ħafna, spiċċa fl-inkwiet għaliex fis-snin 40 il-Nazisti invadew l-Olanda, ħadu l-Olanda f'idejhom u Titu Branzma kien ukoll il-kap tal-ġurnalisti Olandiżi u flimkien magħhom kienu ħareġ l-ordni biex il-ġurnalisti Olandiżi ma jibqgħux jixandru il-propaganda nazista. Sintendi minħabba dan huwa kien spiċċa arrestat u mbagħad spiċċa maqtul ukoll fil-kamp ta' konċentrament fl-età ta' 61 sena fl-1942. Qaddis ta' żmien qaddis mela tat-tieni gwerra dinjija martri propju minħabba l-ġurnaliżmu, xi ħaġa li għadna naraw illum ukoll id-dedikazzjoni tal-ġurnalisti li kultant isofru anke jitilfu ħajjithom minħabba l-verità. Nitolbu l-Titu Branzma, nitolbu għal dawk kollha li qed jagħtuna dan is-servizz fisem il-verità biex ikomplu jkollhom is-sapport tagħna lkoll. Issa nixtieq li nitolbu wkoll lis Sitna Marija li Titu Branzma wkoll kellu devozzjoni kbira leha bħala Karmelitan biex takkumpanja lilkom il-ġenituri fit-trobbija ta' dawn it-tfal li qegħdin jikbru sabiex aħna neħdu ħsiebhom u ma jikbru u jiffjorixxu kif nixtiequhom aħna lkoll. Nitolbu flimkien lil Sitna Marija. Slim għalik Marija bil-grazzi mimnija l-mulej miegħek,
Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak ġisu. Għaddisa Marijo, malla tlopalina mitinbi, issa fissija tal-mewt tagħna amen. Beatu Titu Brandsma it-lopalina, fl-isem tal-Missieru, tal-Ben, tal-Spiritu Santu, amen. Naħseb l-iktar ħaġa importanti dolodu li tixtiqu tkunu tafu xi ħaġa li ġiġa qsamna magħkom kemm permezz tal-email u anka billi qsamnija magħkom il-bieraħ waqt il-laqa hija nfakru ftit kemm għandna postijiet f'kull skola tajjeb. Minna u ftit ieħor ukoll tarawhom fuq l-screens kemm għandna postijiet, jiena kemm infakkar kemm għandna postijiet f'kull skola. Dewa della Sal għandna 56 post, ġewwa Sant'Ugustin għandna 43 post, ġewwa St. Benil's għandna 48 post, ġewwa l-iskola St. Paul's Missionary College ir-Rabat għandna 29 post, is-seminarju għandna 21 post, St. Francis Cospicu għandna 12 post u St. Francis Imsida għandna 7 postijiet tajjeb. Dawn huma kollha disponibbli għalikom, ikonna wkoll xi postijiet oħra hekk kif jimxi l-proċess għax għandna xi applikanti wkoll li japplikaw b'żewġ kriterji. U għalkemm fil-moment qishom qed jokkupaw żewġ postijiet, meta jmiss lilhom huma jridu jagħmlu l-għażla tagħhom jekk iżommux pereżempju l-iskola li jistgħu jidħlu fiha minħabba il-kriterju tal-aħwa jew pereżempju skont l-għażla li tagħtihom il-polza li ħajamlu llum. Għalhekk jista' jkollna xi ftit postijiet oħra wkoll li jkunu disponibbli aktar il-qudiem. Kif nimxu l-qoddim ukoll nitkellmu wkoll ftit iktar dwar il-waiting list u proċeduri oħra li aħna insegwu. Ma nafx jekk għandniex il xi ħadd fuq il-linja, jekk għandna l-ewwel applikant il-mama ta' Jamie Ċappara fuq il-linja fil-każ nistgħu nibdew. Kif ittaraw hekk fuq l-iskrin issa ġew il-listi tal-iskejjel u anke il-lista ta' tfal li għandna. B'kollox illum għandna 216 l-applikant ikolli ngħid ħanċekkja sewwa. Għanna 215, għanna 215 l-applikant li rridu jagħmlu l-għażla tagħhom da kollox fidej il-ġenituri. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal-Jamie, il-seminarju, grazzi, Sinjura, u auguri, grazzi, Sinjuri, jekk bdejna, u għanna l-ewwel għażla għas-seminarju għal-Jamie Ċappara, u ntama li għanna u kol fuq il-linja l-mama ta' Luke Spiteri. Tajjeb, nfakkar li lista tal-applikanti u l-iskoli li jintom ħatanżdu għal-jom tiġi publikata fuq il-website tal-Knisja fil-paġna tal-iskejl tal-Knisja. Yes, bonġu, Sinjura, bonġu. Skola Luke, SPMC, yes, St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura, grazzi u nawguraw l-ekta. Grazzi. Għanna żewġ għażliet, waħda s-seminarju l-oħra l-SPMC. Issa din inċemplu l-mama ta' LJ Frendo Vella Baldacchino. Ħana raw sa tkun l-għażla tagħhom. Kontit ngħidilkom li l-lista ta' l-għażliet tagħkom tiġi pubblikata fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal-LJ della Sal. Grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw. Missa wasanna fil-raba post, għanna l-tinċemplu l-mama ta' Daniel Jan Xkembri. Nirringrazzjakom hekk bdejna b'ritmu tajjeb ħafna, għanna l-istatwila kif tistaw taraw, għalek napprezzaw ħafna jekk il-kooperazzjoni ta'kom nkunu nistaw nirċivu t-telefonati ta'kom u l-għażliet ta'kom fl-inqas ħin possibbli. Ma ġembi għandi wkoll il-notar Robert Aquilina li qed jakkumpanjana f'dan il-proċess u jiċċertifika dak kollu li aħna qegħdin nagħmlu u bħali qed jisma' l-tweġibiet tagħkom u anke jikteb fuq il-lista bħal mandin jien għandi lista bl-ismijiet tal-applikanti u b'linja vojta fejn kull applikant u hemmhekk nikteb l-għażla li intom tagħmlu u jagħmel l-istess u mbagħad jara li l-listi jaqblu. Wara li nlestu din il-biċċa xogħol, il-lista tgħaddi fidejn Miss Diane li merċieqa li tikkopja l-ismijiet ta' tfal fuq il-lista ta' kull skola. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. L-għodwa ta' għal Daniel.
Della Sal, grazzi Sinjura, napprezza, grazzi. Ekku, għanna 4 żliet u 3 skejjel u issa tinċemplu l-mamma ta' Gabriel Negru. Kont nispjegalkom li l-lista mbagħad tgħaddi għand Miss Dajen li tikkopja l-ismijiet fuq il-lista ta' kull skola, hekk inżommu rekord. Yes, l-odwa tajba, Sinjura? Bonġu. Għal Daniel? Għal Gabriel, sorry, għandek raġun, għal Gabriel. Il-seminarju. Grazzi, Sinjura, skużani. Għal Gabriel, il-seminarju. Il-seminarju għal Gabriel u s-sedin inċemplu l-mama ta' Matteo Giuseppe Fenek. Għanna raw se tkun l-għażla tal-mama ta' Matteo 1-3-8-4. Wara li nkitbu l-ismijiet fuq il-lista ta' kull skola, u mbagħad daw jingħataw lil Sur Gejtu Farrugia li wkoll jirrekordja l-għażliet tagħkom fuq id-databases tagħna li nżommu rekord fihom il-koll. Il-databases jgħinuna biex nżommu kollox organizzat u anka eventwalment il-ġimgħa ftit ġranet oħra noħorġu l-lista nikbulkom email fejn nikkonfermaw l-għażla tagħkom li għamiltu dolodu, nistidnukom biex ukoll tapprovaw il-dikjarazzjoni ta' kollaborazzjoni mal-iskola fejn intom tkunu għażiltu għat-tifel tagħkom u anka tkunu tistgħu tagħmlu l-ħlas ta' 50 euro ta' reġistrazzjoni tajjeb. Daw il-50 euro jservu sabiex inħallsu l-ispejjeż prattikament is-salarji tan-nies li jaħdmu f'dan l-uffiċċju b'tan dedikazzjoni u b'tan treqqa f'dan l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Barra minn hekk f'din l-email ukoll għal min jixtieq ma naħsibx li se jkun il-każ ta' dawn li qed jagħmlu l-għażliet fil-bidu ikunu tistgħu tinkitbu wkoll fuq il-waiting list. L-għodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Matteo, St. Paul's Missionary College. Grazzi, Sinjura. Grazzi. SPMC għal Matteo. U hekk għandna l-oħra u stadin inċemplu l-mama ta' Leonardo Azzoppardi. Għandna raw sta tkun l-għażla tagħha wasalna fis-7 post. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal Leonardo, il-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi ħafna, grazzi. Seminarju. U s-sanaddu għal mama ta' Timothy Psajla Kusto, għanna sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri u jina nkun imlejt l-ewwel paġna minn 28 paġna. Naqra naslu kollox, kif ngħidu bil-Malti, ġebla kif ngħidu għadħot bin-naqra timtela l-ġarra u naħseb anka swar inħottu, ma nafx kif toħroġ imma ta' swar. Bin-naqra swar inħottu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġ. No choice, grazzi, Sinjura. Grazzi, napprezzaw. Sinjura għamlet no choice, dan ifisser li probabilment edha miktuba f'xi skola oħra u nirringrazzjawha tal-paċenzja li xorta parteċipat u tatna r-risposta tagħha u hekk mlejna l-ewwel paġna ngħaddiha lill-notar biex jiċċekkja u issa ngħaddu għat-tieni paġna. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu, Sinjura Alben. Il-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi. Il-seminarju Alben u s-sanaddu għal mama ta' Alejandro Veneziani 4862-4862 ħanaraw sa tkun l-għażla tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello, Alejandro. St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura, l-għodwa tajba ta'. Grazzi. Bye-bye. U dol s-sanaddu għal Alex Gauci bid-numru 1654, naraw xa tkun il-għazla ta' dawn il-ġenituri.
Alex ukoll għandu ħutu li qed japplikaw ukoll din is-sena, għandu anke jew ħutu bniet anke fl-ewwel sena primarja u fit-tieni sena kindergarten. Għalhekk probabbilment il-ġenituri jikkonsidraw ukoll iż-żewġ taħwa l-oħra fl-għażla tagħhom. Ringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom, wasalna għamilna 10 għażliet diġà u ma naħsibx li għadda ħafna ħin. Ċekkjaw li bħalissu huma kważi 47 minuta. Għaddew prattikament 15 minuta minn du li bdejna. U ftit iktar. U mixin tajjeb, ma ninsewx li fil-bidu jkollna ftit introduzzjoni li tieħu ftit tal-minuti għalhekk il-ritmu tal-għażliet tagħkom huwa tajjeb ħafna. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Alex, is-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi. Is-seminarju għal Alex Gauci. U issa din inċemplu lill-mamma ta' Beppe Muscat Baldacchino, naraw sa tkun l-għażla tagħha. U nibqgħu mixin. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? No choice, grazzi Sinjura, grazzi napprezza, grazzi, no choice. U issa ngħaddu għal mamma ta' Jan Briffa, 4774 fil-13 il-post, naraw sa tkun l-għażla tagħhom tal-ġenituri ta' Jan u nibqgħu mixin. Illum għandna dawn l-iskejjel li qegħdin tanżlu minnhom della sal. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Jan. St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura, grazzi, napprezza. Grazzi. U issa wara li għamilna 13 il-post, ngħaddu għal 14 il-post għandna lil Luka Mifsud. Luka Mifsud bin-numru 5670, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nkunu nistgħu nimxu iktar il-qudiem pass pass. L-iskejjel li qegħdin tanżlu minnhom din is-sena huma d-Della Sal. Yes. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Luka. Della Sal għal Luka, grazzi Sinjura. Good day, good day. L-għodwa tajba l-kulħadd. Issa din inċemplu l-mamma ta' Daniel Joshi. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri 5989. Ftit qed nimlew paġna oħra tkun it-tieni paġna u nkunu nistgħu ngħaddu għal dawk li jmisshom. Mela barra Della Sal għandna wkoll il-Sant Agustin ġewwa il-primarja ġewwa l-Marsa u s-sekondarja ġewwa l-Pieta, Della Sal qiegħed il-Birgu, St. Benil's li huwa ġewwa Taslima viċin ħafna tal-parroċċja tas-Sagro Cor. Yes. Yes, good morning. Yeah. Seminary School. Yes, thank you. Thank you, good day. Good day. Bye-bye. Seminarju għal Daniel Joshi. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Thomas. Il-seminarju, grazzi, Sinjura. Auguri. Il-seminarju, grazzi. Good day. U għekkim lajna paġna oħra, paġna 2, għaddi għal-innutar. U ngħaddu għal paġna 3 se din inċemplu l-ġenituri ta' Luka Manjolovic 5791. Mela kont ngħidilkom fuq l-iskejjel għandna St. Benil's li qiegħda Taslima u għandha l-ewwel sentej tal-primarja u mbagħad it-tfal minn hemmhekk awtomatikament jimxu għal Stella Maris College il-Gżira mhux il-bogħod. Yes, good morning. Good morning. For Luka, the school, St. Benil's Slima. St. Benil's Slima, thank you and good luck. Thank you, thank you. St. Benil's for Luka. U sanaddu għal Dale Zammit, 3153.
naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Propju kont qed insemmilkom fuq St. Benil's u yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello għal Dale. Seminarju, grazzi Sinjura. Grazzi auguri. Seminarju għal Dale u sanaddu għal Andrew James Weigar. Numru 19 bil-index number, application number 4791. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Benil's għal Andrew, grazzi Sinjura, grazzi babaj auguri. St. Benil's għanna firxa interessanti ta' skejjel li qed tażlu minnhom u issa ngħaddu għan numru 20 4053 Julian Gad Kostner. Naraw li ma skola ħajażlu l-ġenituri tiegħu għal Julian. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, għal Julian. Seminarju, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Thank you. Seminarju għal Julian Gad Kostner u hekk ngħaddu għal tifel ieħor għal Dale Chappara 5730 dak li jinsab fil-post 21. Tajjeb, konna tkellimna fuq St. Benil's u mbagħad konna għandna yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Dale. St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura. Grazzi. SPMC, St. Paul's Missionary, jew kif għalinna Father Clinton il-bira ħart l-Sinjura issa, kultant magħrufa wkoll bħala l-iskola ta' Sant'Agata minħabba l-katakombi li hemm hemmhekk viċin u li jieħdu ħsiebhom huma wkoll. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Alex, x'inhi l-għażla tagħkom? Is-seminarju, grazzi Sinjura, grazzi u auguri. Is-seminarju għal Alex Vella. U issa ngħaddu għal Carlos Formosa, 23 post, numru 5138. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Carlos. Is-seminarju, grazzi Sinjura. Grazzi, napprezzaw ta' seminarju għal Carlos Formosa u wasalna biex nimlew paġna oħra din inċemplu issa lill-mama ta' Mattias Kassar 4711 fin-numru 24. U jiena dalwaqt inkun mlejt it-tielet paġna minn 28. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bon. Della Sal, Iva, grazzi Signora, Della Sal għal Mattias Kassar, grazzi, napprezzaw. Tajjeb, u mnejna paġna oħra u ngħaddu għal paġna 4 u qegħdin inċemplu lill-mama ta' Noa Farrugia, il-numru 25, il-numru marbut mal-miliet. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Noa li għandu l-application number 2018. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Bonġu. Għal Noa. Sant'Agustin il-Marsa, Iva, mela le, Sinjura. Grazzi. Yes, St. Agustin għal Sant'Agustin il-Marsa. U l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu, għal Gianluca Della Sal għal Gianluca Kassar. Grazzi, Signora. Bonġu. U issa ngħaddu wkoll għal numru 27 bil-application number 6045 Samuel Bartolo. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u li ma skola se jibda jattendi mis-sena d-dieħla. Bonġu, Signora, għal Samuel. Il-seminarju, grazzi Signora, grazzi ta' apprezzaw, grazzi, il-seminarju. U issa ngħaddu għal
ġenituri ta' Michael Carroll Corser, numru 28, numru tal-applikazzjoni huwa 3391. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Michael. Ringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom mixin b'ritmu tajjeb u għaddej minn applikazzjoni għall-oħra. Yes, l-odwa tajba, Sinjura? Bonġu. Is-seminarju għal Michael. Grazzi, Sinjura. Grazzi, is-seminarju għal Michael Carroll Corser. U kim tela post ieħor u sanaddu għal 29 post għanna lil Mattias Galja Buġeja, numru tal-applikazzjoni 1427. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, mela konna. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Hello, għal Mattias. St. Benils għal Mattias. Grazzi, Sinjura, napprezzaw u auguri. Thank you. Ekku St. Benil dal Mattias Galja Buġeja u s-sanaddu għal ġenituri ta' Lukas Kael Xikluna. Wasalna fi 30 post u għandu n-numru tal-applikazzjoni 4617. Tajjeb, mela għanna kont ngħid l-ewwel moment minnhom kont ngħid l-lista tal-iskejjel. Yes, għal Lukas, l-Sinjura, bonġu. St. Paul's Missionary College. Grazzi, Signora. Grazzi. Mela Luka, St. Paul's Missionary College. Tajjeb, u għakim lejna wasalna biex nimlew paġ noħra, din wasalna fil-31 post. Les, l-odwa tajba, Signora. Għal Daniel. Il-seminarju, grazzi, Signora, grazzi, bonġu. Il-seminarju għal Daniel Mitzi Sherry. U naddu għall-axar wieħed li għandi fuq din il-paġna, paġna 4, għal Jordi Mifsud, 1558, dak li għad fit 32 post. L-odwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Jordi St. Benil Stella Maris. Grazzi, Sinjura, u auguri. Grazzi. Bye. St. Benil dal-iskola għal Jordi Mifsud u għakim lejna paġna 4 u naddu għal paġna 5 li fl-ewwel wieħed f'din il-paġna huwa Zejan Mikallef. Zejan Mikallef li għad fin-numru 33 u għandu l-numru tal-applikazzjoni 1387. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Zejan St. Paul's Missionary mela le, Signora. SPMC, grazzi. SPMC għal Zejan Mikallef, 33 post u sanaddu għal dak li għad fl-34 post għanna l-Andrej Sherry Kassar, numru tal-applikazzjoni 1926. Iva. Mela l-iskejl drajtu għom ħafna, għanna zewġ skejjel li ftitan kanna zlit taħħom li huma l-iskejjel ta' St. Francis. Għanna l-iskejjel ta' St. Francis li jibdew ukoll jilqgħu it-tfal mill-ewwel sena kindergarten. U huma skejjel li jilqgħu kemm subien u bniet fl-istess skola. Però ukoll fil-waqt li l-bniet ikomplu għas-sekondarja li l-iskejjel ta' St. Francis għandhom ġewwa Taslima, is-subien m'għandhomx garanzija m'hemm skola ta' St. Francis għas-subien. U il-mekkanizmu li nużaw huwa li huma jieħdu nerfawlhom post meta naslu għal Form 1 nas 7 sena sekondarja, sewwa l-ewwel sena sekondarja li tiġi 7 sena tal-edukazzjoni tagħhom u jieħdu sem fil-polza u skont ir-riżultat tal-polza jażlu waħda mill-iskejjel li jkollhom il-postijiet vaganti. Forsi din hija daqsxejn ta' żvantaġġ u dak li jkun m'hemmx kontinwità minn skola għall-oħra. Niftakru wkoll però li dan ukoll kien żvilupp li sar fl-2010 meta konna ddeċidejna li ma nibqgħux norganizzaw l-eżami komuni, il-Common Entrance Exam madħul fl-ewwel sena sekondarja u konna għamilna daqsxejn ta' reviżjoni tal-dħul fl-iskejjel tal-Knisja tajjeb.
fil-waqt li it-tfal fil-kinder 1, fil-kinder 2 u l-ewwel sena primarja kienu jidħlu bil-polza, fl-ewwel sena sekondarja kienu jidħlu permezz tal-eżami komuni. Bad ġibna li kulħadd jidħol bil-polza, però apparti l-kriterji tal-aħwa mbagħad ma' żmien ġew ukoll il-kriterji tal-impjegati u djar tat-tfal ta' djar tal-Knisja li ftit ikonna minnhom, yes. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għall-Andrej. Is-seminarju, grazzi, Sinjura, napprezzaw, grazzi u auguri, grazzi. Seminarju għal Andrej Xerri Kassar u issa din inċemplu lil-mamma ta' Matteo Sultana fin-numru 35. Kontit nirrakkuntalkom ftit il-sitwazzjoni li żviluppat fl-sena 2010 meta waqqafna l-eżami tal-Common Entrance u għamilna daqsxejn reviżjoni tal-kriterji għad-dħul. Konna diknar ukoll iddeċidejna li it-tfal li jkunu daħlu fi skola tal-Knisja kemm hu possibbli dejjem sakemm għandna postijiet ikomplu fi skola tal-Knisja. Yes, l-odwa tajba ser. Bonġu għal Matteo. All right, SPMC għal Matteo. Grazzi, napprezzaw, grazzi. Għal SPMC għal Matteo Sultana u s-sedin inċemplu l-ġenituri ta' Jack Vella fin-numru 36. L-odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Jack. SPMC għal Jack. U s-senaddu għal Rayfel Rawzi, il-post 37, numru tal-applikazzjoni 3167. Tajjeb, mela konna għadna li it-tfal sekemmu possibli jkomplu fi skola tal-Knisja. Ma jażlux qabel l-oħrajn, ma jieħdu sen fil-polza u għalhekk ukoll inħolqot is-sistema li għandna żewġ polozz u mhux polza waħda minħabba l-fatt li rridu nerfgħu dawn il-postijiet għal dawn it-tfal li ġej minn skola tal-Knisja li ma tkomplix. Ħriġna bdina l-espressjoni u għandna fil-kuntest tas-subien għas-sekondarja għandna l-tfal tas-subien ta' St. Francis u għandna ta' Teresa Nuzzo. Yes, Lord, what tajba, Signora? Hello? Yes, Rayfel? Il-seminarju Rayfel. Grazie, Signora. Grazie. Bye. Il-seminarju għal Rayfel Rawzi u naddu sal-minimissu għal Luigi Farrugia f-38 post, numru tal-applikazzjoni 5315. Tajjeb, kontet ngħidilkom l-iskejjel ta' bla kontinuità fil-kuntest tal-ewwel sena sekondarji. Bonġu Sur Farrugia, l-odwa tajba. Bonġu għal Luigi Della Sal, grazie signor, grazie lilek ukoll. Della Sal għal Luigi Farrugia u s-sanaddu għanna Luigi ieħor warajh Luigi Apap bil-post numru 39 numru tal-applikazzjoni 3428. Tinċemplu propju l-ġenituri tiegħu ħannaraw fl-imazgu. Yes, l-odwa tajba, signora. Della Sal għal Luigi ukoll, mela daw jisimhom it-tnejn Luigi u t-tnejn għal Della Sal, nawgurawlhom. Tajjeb, thank you. Grazzi u issa din inċemplu l-ġenituri ta' Jude Caleb Falzon. Naraw l-għażla tagħhom. U dal-waqt nkunu hekk imlejna paġna 5 wasalna fin-numru 40. U ma naħsib narru il-nix 40 minuta għaddejjin bil-programm ekku 3-35-37 minuta, nsi ftit inqas xi 35 minuta. Hello, yes, bonġu sir. SPMC. Okay, yes, SPMC. Thank you.
So Jude Caleb Falzon u għekkim lejna paġna oħra, paġna 5. U naddu għal Jan Kutajjar. Jan Kutajjar, 41 post, numru tal-applikazzjonijiet 3006. Yes, l-odwa tajba, sinjura. SPMC għal Jan Kutajjar, SPMC St. Paul's Missionary College, il-Rabat, għal Jan Kutajjar. U issa din inċemp grazzi, u naddu għal Mason Greg fit 42 post, numru tal-applikazzjoni 5933, naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Ringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, diġà laħħaqna r-ritmu ta' inqas minn minuta għal kull applikant u għandna ritmu tajjeb u nkunu nistgħu nlaħqu mingħajr ħafna dbatija din għall-proċess daqsxejn twil, għandna aktar minn 200 applikazzjoni dolodu x'namlu. Yes, l-għodwa tajba ser. Is-seminarju għal Mason, grazzi Sur Grek. Grazzi. Seminarju għal Mason Grek u issa ngħaddu għal ġenituri ta' Nikolaj D'Amato fit 43 post, numru tal-applikazzjoni 5494, naraw se tkun l-għażla tagħhom. Kont qed ngħidilkom li għandna iktar minn 200 applikazzjoni li jfissru bil-minuta kull wieħed 200 minuta. U 200 minuta jiġu iktar minn 3 sigħat tajjeb, ġifieri. L-għodwa tajba, sinjura. Yes, għal Nikolaj, il-seminarju, grazzi signora, grazzi, auguri. Ifisser li għanna iktar minn 3 sigħat f'dina s-sessjoni ma'kom u għanna 4 minn nies li għedin fuq il-telefons għedin niċemplulkom tajjeb u għahna fil-studio għedin 4 nies oħra. L-għodwa tajba, signora, bonġu, għal Marjanu, seminarju għal Marjanu Camilleri, grazzi signora u auguri, grazzi. Ekku, kont ngħidilkom li għandna 4 tiċemplulkom fil-studio, 4 oħra din hawn qudiemkom qudiem il-kameras u għandna n-nies ukoll tal-istudio, ovvjament, il-cameraman, il-soundman u n-nies l-oħra. Naħseb jien kollox qegħdin ma' 12 ruħ sabiex intellaw dan il-programm. Nirringrazzja lil kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu u tal-attenzjoni kbira kif tistgħu issegwu għalkemm huwa programm li mhuwiex ta' ħafna ta' entertainment, huwa ħafna ta' preċiżjoni, ta' attenzjoni metikoluża sabiex ħadd ma jinqabes kollox jimxi wieħed wara l-ieħor, kulħadd ikun jaf x'inhi l-pożizzjoni. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Għal Zion, is-seminarju. Seminarju għal Zion Farrugia u s-sedin inċemplu l-ġenituri ta' Zach Borch. Zach Borch wasalna fis-46 post, għandu il-numru tal-applikazzjoni 5174. Infakkar li intom aħna nċemplulkom qabel ma. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu. Il-seminarju għal Zach, grazzi sinjura. Mela, good day. Seminarju għal Zach Farrugia u naħseb hekk il-direzzjoni qed nifhem li seminarju wkoll imtela l-ewwel skola li imtliet il-dolodu ħannaraw li min huma tfal li ħajbdew jattendu ġewwa seminarju ir-Rabat u mbagħad inkomplu bil-proċess tal-għażla. Tajjeb, ħannarawhom wieħed u għandna lil Jamie Chappara, lil Gabriel Negru, Leonardo Azzopardi Bonanno, Ben Briffa, Alex Gauci, Daniel Joshi, Thomas Sultana, Dale Zammit, Julian Kat Kostner, Alex Vella, Carlos Formosa, Samuel Bartolo, Michael Carol Corser, Daniel Mitzi Sherry, Andrei Sherry Kassar,
Rayfil Rawzi, Mason Grek, Nikolaj D'Amato, Mariano Camilleri, Zion Farrugia u Zek Borch. Dawn huma tfal li s-sena d-dieħla se jibdew jattendu s-seminarju u aħna issa wara li mtliddina l-iskola u ovvjament wieħed ma jistax issa jażel is-seminarju imma jażel skola oħra inkomplu bil-proċess misna fil-post 647 lil Mattias Azzoppardi. Hawnhekk forsi ta' min infakru wkoll li jekk xi ħadd li kiteb ukoll fis-seminarju jista' meta nibatulkom l-email inizzel ix-xewqa tiegħu bħala skola ta' preferenza fil-waiting list tajjeb. Ovvjament post m'għandniex ma jekk inħoloq xi post vakanti dan jiġi offrut lil min imissu. Infakkar li s-seminarju u skejjel oħra sewwa jista' jkollhom insomma ma nasibx li bħalissa s-seminarju għax l-ewwel sena primarja it-tfal tal-aħwa u tfal tal-aħwa u tal-impjegati kollha jkunu diġà daħlu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, Sal Mattias. St. Paul's Missionary għal Mattias, is-seminarju tajjeb. Le, sorry, mux il-seminarju, SPMC, għax ħatni ħuzbal, bħajt naħseb fuq, spera li ma spiċċat li xil-linka fil-bajro u koll, SPMC, sużawni konta namel zbal, St. Paul's Missionary College, mumiex il-bot minn xurxin, grazzi. It-nejn għedin ir-Rabat u manka jibdew it-nej blesse, forsi għalek konta niħuzbal. Naddu għal Benjamin Farrugia f-48 post 5-1-1-6 numru tal-applikazzjoni. Ħanna sa tkun l-għazla tal-ġen. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Benjamin. Yes, li ma skola? Della Sal, grazzi, Sinjura. Grazzi li l-ek ukoll. Della Sal. Napprezzaw hekk imlejna paġna oħra, paġna 6 minn 28 u issa ngħaddu għal Ezekiel Farrugia fil-post 49 numru. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Ezekiel. St. Paul's Missionary. Grazzi, Sinjura. St. Paul's Missionary. Grazzi. St. Paul's Missionary College, warraba tal-Ezekiel Farrugia u s-sanaddu għal dak li għad fil-numru 50. Dan ifisser li għamilna wasalna kwart mill-applikazzjonijiet, ftit inqas minn kwart mill-applikazzjonijiet kollha li għandna dolodu. Tinċemplu l-mamma ta' Kyle Khan fil-post 50, l-numru tal-applikazzjoni 4838. Tajjeb, Yes, l-għodwa tajba. Good morning għal Kyle. St. Paul's Missionary, grazzi, Signora. Grazzi. St. Paul's Missionary College għal Kyle. U sanaddu għal Carlisle Borch. Carlisle Borch fil-51 post bin-numru 4765. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Nxin, pass, kontet nitkellem l-ewwel, yes. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Carlisle, St. Augustine. Grazzi, Sinjura, grazzi, bye. U s-sanċemplu l-mamma ta' Ashton Zammid, fit-52 post, ħannaraw xini l-għazla taħħa. 5-6-1-4. Ftit ilu konti tinkellimkom mela dwar l-iskejjel ta' bla kontinuità għandna kemm fil-kuntest tas-subien u fl-ewwel sena sekondarja, yes. Erġajd li, Sinjura? St. Paul's, grazzi, Sinjura, grazzi għal Ashton Zammid. SPMC, St. Paul's Missionary College,
Ringrazzjaw is-Sinjura u issa ngħaddu għal Lincoln Aġuż. Lincoln Aġuż fil-numru 53 bil-numru tal-applikazzjoni 5992. Tajjeb, konna ngħidu xi ħaġa dwar l-iskejjel ta' bla kontinwità. Għandna wkoll skejjel bla kontinwità fl-ewwel sena sekondarja ta' Teresa Nuzzo għall-bniet. Sewa l-iskola ta' Teresa Nuzzo hija skola kinder u primary, il-kinder qiegħda ġewwa l-Ħamrun wara l-iskola wara l-Knisja ta' San Gejtanu, mentri l-primarja qiegħda ftit il-bogħod il-Marsa fejn il-klabb tal-Boċċi u hemmhekk hija l-primarja tal-Teresa Nuzzo. Xi nfakkar li Teresa Nuzzo din is-sena li nifakru mit-sena mit-twelid tal-fundatriċi tagħhom. Naqdu magħhom u nawgurawlkom ħafna affarijiet sbieħ u progress anka żvilupp fl-iskola tagħhom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Lincoln St. Augustine. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazie, Gaude. St. Augustine għal Lincoln Aġuż. U issa ngħaddu għal 54 post għal Julian Grek bin-numru tal-applikazzjoni 5267. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri għalih. U nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom. Dal-waqt wasalna biex nimlew paġna oħra, paġna 7. U hekk inkunu mxejna passi ieħor il-qoddim. Barra li għandna skejjel bla kontinwità mill-primarja għas-sekondarja għandna wkoll l-istess ħaġa mill-kinder, mit-tieni sena kindergarten għall-ewwel sena primarja. U dawn huma l-iskejjel il-kindergardens ta' St. Angela. Il-kindergardens ta' St. Angela m'għandhomx skola primarja, m'għandhomx fejn ikomplu. U għalhekk fejn qabel kienu kollhom jerġgħu jieħdu sem fil-polza u jekk jiġu minn quddiem jażlu skola, jekk jiġu minn wara jibqgħu bla post, bir-reviżjoni li għamilna fl-2010 illum huma garantiti post fi-skola tal-Knisja. Ma jażlu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Paul's Missionary għal Julian. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Paul's Missionary College għal Julian Grek 5267 fil-numru 54. Issa ngħaddu għal 55 post għandna lil Zejn Attard bin-numru tal-applikazzjoni 5813. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Għal Della Sal. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, napprezzawek. U issa ngħaddu għal Jackson Vella, 56 post, numru tal-applikazzjoni 1708, naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. U jiena dalwaqt inkun imlejt paġna 7, nkunu nistgħu ngħaddu għal paġna 8 minn 28, ġifieri jkun baqa' 21 paġna. Ma naqra kollha nagħmluhom. Dejjem bil-kooperazzjoni tagħkom bil-ħidma ta' dawk kollha li qegħdin hawn fl-istudio. Kollox organizzat u preparat minn qabel, kulħadd jaf x'għandu jagħmel u għalhekk nimxu pass imma mingħajr ma nieqfu. L-għodwa tajba, Sinjura. St. Paul's Missionary għal Jackson. Dajjeb, grazzi, Sinjura. Grazzi. SPMC għal Jackson Vella u għal imxejna paġna oħra ngħaddi għal in-notar u issa ngħaddu għal Isaac Grima fin-numru 57, numru tal-applikazzjoni 3179 u naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, tinċemplu propju naħseb il-mama tiegħu propju bħalissa sabiex tikkomunika magħna u tgħidilna x'iddeċidew li ma skola se jibda jattendi Isaac. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. All right, St. Paul's Missionary għal Isaac Grima. Grazie, Sinjura. Grazie, good day. SPMC għal Isaac Grima. U sanaddu għal Henry Christensen.
Henry Christensen fin-numru 58 post. Għanaraw xie tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu, n-numru tal-applikazzjoni tiegħu huwa 3473. Ekku għanna il-daw l-iskejjel li jintom għedin tażlu minnom, seminarju diġa imtela. Yes, good morning. Good morning. For Henry, your choice? De La Salle, thank you and good luck. Thank you, De La Salle, thank you. De La Salle for Henry Christensen, 3473 fil-numru 58 post. Wasalna fil-59 post għal Levi Tabone, 4900 numru tal-applikazzjoni. Tajjeb, yes, Lord, what tajba, signora? But Levi, all right, Levi De La Salle. Grazie. Levi Tabone 59 post. Issa jfisser li wasalna fis-60 post. Finqas minn sija diġà għamilna 60, sinjuri. Nirringrazzjakom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Tinċemplu lil mamma ta' Mattias Zammid, il-numru tal-applikazzjoni huwa 5029. U ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, Lodwa tajba, sinjura. Bonġu. Għal Mattias. SPMC għal Mattias. Grazzi, sinjura. SPMC għal Mattias Zammit, numru 60, 5029. U s-sanaddu għal 51 applikant li huwa Ben Vella, numru tal-applikazzjoni 1864. Ħannaraw xa tkun l-għażla tal-ġe. Yes, Lodwa tajba, sinjura. Bonġu, għal Ben Vella, SPMC. Grazzi, sinjura. Grazzi, napprezzaw. Għall-SPMC. Il-bieraħ kienet ukoll il-festa ta' San George Preka. San George Preka li huwa fundatur tas-soċjetà tal-mużew li llum mhux biss tinsaf Malta ma tinsaf diversi pajjiżi oħra, l-Awstralja, l-Kanada, l-Amerika, USA, anka Kuba u anka fil-Polonja u tant pajjiż l-Ingilterra, soċjetà li tferxet u tant tagħti servizz sabiħ skont ix-xewqa ta' San George Preka. San George Preka kien jemmen ħafna fit-talim tar-reliġjon u dejjem xtaq li t-talim tar-reliġjon ikun ħaġa importanti, mhux nibqgħu ignoranti fir-reliġjon tagħna. U għalhekk kien ġabar dawn iż-żgħażagħ madwaru, kien jallimhom u ma kienu jgħallmu lil xulxin u mbagħad kienu jgħallmu lit-tfal u dan il-sistema ta' edukazzjoni li wieħed jgħallem lil ieħor għadha taħdem sal-lum. Nirringrazzjawhom għall-impenn tagħhom ta' dawn il-nies li wara l-ġurnata tax-xogħol ukoll imorru jgħallmu fiċ-ċentri li għandna tad-dottrina fid-ħafna parroċċi tagħna u anke fuq livell internazzjonali. Yes. Lodwa tajba, sinjura. Bonġu għal Thomas De La Salle. De La Salle għal Thomas Mikallev u hekk wasalna fin-numru 63 għal Liam Blake Sejkel bin-numru tal-applikazzjoni 5749. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Kont qed nitkellem daqsxejn dwar il-soċjetà tal-mużew għaliex din is-sena wkoll mhux biss San George Preka xtaq li jiżdied it-tagħlim tar-reliġjon, imma anke xtaq u kien iħobb ħafna anke l-edukazzjoni. Yes, bonġu sinjura għal Liam, St. Paul's Missionary għal Liam. Grazzi sinjura, grazzi. Kien iħobb anke l-edukazzjoni fl-iskola u kien xtaq li s-soċjetà tal-mużew ikollha l-iskola, kienu akkwistaw ukoll biċċa art ġewwa Ħal Ormi viċin ħafna ta' Santa Venera
u kienu kol birek din l-art u kellu xewqa kbira biex jara l-iskola timbena. Dina l-iskola li l-lun ġib l-isem ta' St. Michael's School, din is-sena da propju tiċċelebra il-75 sena mit-twaqqif tagħha. Għalhekk ninaqdu ma' soċjetà Mużew Mina li propju din is-sena da tiċċelebra dawn il-75 sena ta' servizz fl-edukazzjoni. Bonġu, ser, bonġu. Bonġu. Għal Matthew, St. Paul's Missionary. Grazzi, ser. Napprezza. Thank you. Grazzi. St. Paul's Missionary College għal Matthew Borg 4508 u dak kien l-64 applikant u mlejna paġna oħra, paġna 8 u naddu għal paġna 9. Naddu għal Jan Kumbo u għan, yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal-Jan, Santu Ustin għal-Jan. Tajjeb, grazzi Sinjura, napprezzaw. St. Augustine, ġewwa jibdew il-Marsa, mbagħad jgħaddu għal Pietà u ngħaddu issa għal 66 post għal Noah Paul Aġus bil-numru tal-applikazzjoni 3327. 33. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Della Sala għal Noah. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Noah. Għal Noah della Sal. Ekku, firxa tal-iskejjel. U sanaddu għal 67 post. Tinċemplu l-mamma ta' Matteo Stivala. Matteo Stivala. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Matteo, yes, Della Sal, grazzi Sinjura, Della Sal għal Matteo Stivala u sanaddu għal Michele Vella Ġera, numru 68, numru tal-applikazzjoni 4137, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, l-għodwa tajba, bonġu. Della Sal, grazzi, Sinjura, grazzi. Della Sal għal Michele u sanaddu għal Dias Tabone Mazzitelli fil-numru 69 588269 wasalna Dias Matteo Mazzitelli. Naraw xini x-xewqa tal-ġenituri tiegħu. Waraj għanna twins, twins Adam Kalleja u Ben Kalleja. U dawn jimxu fl-imkien u naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tagħhom ħalli jattendu l-istess skola. Wara dak mbagħad għandna l-Neil Livery fil-71 post u naraw xi tkun l-għażla tiegħu kien inkun imlejt ukoll id-9 paġna. Bħalissa din inċemplu lill-mamma ta' Dias Tabone Mazzitelli fid-69 post ħannaraw xa tkun l-għażla tagħhom. Is-soċjetà tal-mużew li tmexxi l-iskola ta' St. Michael ġewwa Ħal-Qormi din is-sena wkoll għamlet daqsxejn rebranding tal-iskola, però il-valuri essenzjali tal-iskola dejjem baqgħu l-istess. Ta' min jgħid ukoll li din l-iskola matul is-snin komplet tiżviluppa. Żviluppat billi inbinew sulari oħra, inbniet blokka oħra fejn żdiedu l-ġim u l-laboratorji u anke ħafna postijiet oħra. U ftit ta' snin ilu wkoll taħt il-ground tal-iskola inbena parkeġġ sabiħ fejn l-allima jistgħu jipparkjaw hemmhekk u jiffrankaw ħafna mill-diffikultajiet li wieħed ikollu meta jiġi biex ifittex xi parking għax illum saret waħda mid-diffikultajiet tagħna l-koll li nużaw il-karozzi privati nsibu l-parking. Il-għodwa tajba, Sinjura? SPMC għal Dias. Thank you, Sinjura. Thank you. Bye-bye. U s-sedin inċemplu l-mama ta' twins, Adam u Ben. L-alphabetical order jgħed propju wara xulxin, A u B. U anka bil-Kalleja nasib jiġu ABC dawn, Adam Ben Kalleja. Naraw sa tkun l-għażla tagħhom u mbagħad ngħaddu għal ġenituri ta' Neil
Livery. Yes, Lord. Yes, Lord. What tajba, Signora? Bonġu. Għal-Adem u Ben? St. Paul's Missionary College. Grazie, Signora. Grazie, grazie. Nazla ta' St. Paul's Missionary College li bħalissa għandu kol din l-offerta li fetaħu kol fl-iskola primarja. Ninfakkar li sal-2010 kien għadu skola bis sekundarja u mutambat saret il-riforma u neħħejna l-eżami komuni kien wieħed mill-iskejjel li ħal impenn u kabbar l-iskola, ma baqax biss skola sekundarja imma wkoll kibret u saret ukoll skola primarja. Waħda ma ġenb l-oħra fl-istess area fuq l-istess art fej ir-Rabat, kien iċ-ċentru taż-żgħażagħ niftakar jien fejn hemm l-iskola u żviluppaw din l-iskola primarja fejn allura wieħed għandu skola kontinwa meta jidħol il-kulleġġ ta' St. Paul's Missionary College ġewwa r-Rabat mill-ewwel sena primarja sa 5 sena sekondarja tajjeb, 11 sena ta' edukazzjoni. Yes? Yes, l-odwa it-tajba. Bonġu għal-Nil. St. Paul's Missionary. Ok, grazie signora, grazie, napprezza, grazie, proset. Mela ek imlejna paġna 9 u dak kien Neil Livery. Issa ngħaddu għal paġna 10 u l-ewwel wieħed fuq din il-paġna għandna lil Sebastian Mifsud fil-post 72 bin-numru tal-applikazzjoni. Sur Mifsud l-għodwa tajba. Bonġu għal Sebastian. Della Sal, grazie Ser, grazie, grazie. Della Sal għal Sebastian Mifsud u s-sanaddu għal Luka Mifsud bin-numru 73, numru tal-applikazzjoni 4252, għannaraw sa tkun l-għażla tiegħu. Jiena wasalt f'paġna 10. Mela konna din ngħidu fl-iżvilupp li sar yes. L-għodwa tajba, Sinjura? Hello, yes, bonġu. Għal Luka, della Sal għal Luka. Grazie, Signora, grazie, napprezzaw. Della Sal għal Luka, u s-saħan tinċemplu l-mamma ta' Mert Bernard Juse. Fin-numru 74, numru tal-applikazzjoni 3868. 74. Yes, good morning. Bonġu, Signora, għal Mert. No choice. Grazie, Signora. Grazie lilek ukoll. No choice għal Mert u sanaddu għal dak li għad fil-numru 75 għal Tyler Cruz Somogi. Numru tal-applikazzjoni 5038 mela rank order 75-5038 Tyler Cruz Somogi. Ħannaraw il-ġenituri tiegħu x'inhi l-għażla tagħhom. Dan. Kontet ngħidilkom mela fuq l-iżviluppi li saru ġewwa l-iskola ta' St. Paul's Missionary College li wara s-sena 2010 kienu ħadu d-deċiżjoni li jkabbru wkoll il-primarja. L-istess kien għamel is-seminarju. Seminarju wkoll kien skola sekondarja, kienu wkoll b'żewġ klassijiet kull livell, u mbagħad kabbar 3 klassijiet kull sena u wkoll kabbar il-primarja. Yes, good morning. Good morning. Yes, your choice for Tyler? Yes, what? St. Paul's Missionary. Thank you. Good luck. Yes, bye-bye. Good day. Mela St. Paul's Missionary College għal Tyler Cruz Somogi u issa ngħaddu għal Luka Rizzo. Luka Rizzo bil-post ukoll ta' 6 li għad fil-rank order 76. Tajjeb, il-numru tal-applikazzjoni. Surrizzo, l-għodwa tajba. Għal Luka, St. Benil's. Grazie, sir. Grazie, Luka. Yes, mela Luka, St. Benil. U issa ngħaddu għal Ben Buġeja. Numru 77, numru tal-applikazzjoni 3639. Ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu.
Ben ukoll għandu uħtu qiegħda tapplika wkoll fit-tieni sena kindergarten. Tajjeb u ftit dal-waqt wasalna biex nimlew din għall-paġna 10 wara jħanna lil Luka Kassar u wara lil Daniel Gallia. Tajjeb nkunu wasalna fid-79 post. Risqin lej 80, pass 80 u bad Yes, l-odwa tajba, Sinjura? Tajjeb, St. Paul's Missionary għal-Ben Buġeja. Grazzi, Sinjura. Grazzi. SPMC għal-Ben Buġeja u s-sanaddu għal Luka Kassar, numru tal-applikazzjoni 1901, rank order 78. Tinċemplu l-ġenituri tiegħu ħannaraw x'inhi l-għażla tagħhom. L-istess kien għamel ukoll il-Sant'Ustin li kien kabbar ukoll ma baqax biss skola sekondarja ma wkoll kabbar u sar ukoll primarja u sekondarja. Dawn żviluppi li saru propju f'dawn l-aħħar 12 il-sena tajjeb. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Għal-Luka. Della Sal għal-Luka. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U ekk wasalna fil-79 post. Tinċemplu l-mamma ta' Daniel Gallia bil-numru tal-applikazzjoni 3720. Dina għal aħħar wieħed li għandi fuq din il-paġna 10. Tajjeb u dan ifisser li nkunu għalkemm wasalna fid-79 peress li kellna twins tewmin għamilna 80 applikazzjoni diġà dolodu. Minn iktar minn 200 applikazzjoni għamilna 80 risqin lejn in-nofs pass grazzi dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Tinċempru bħalissa lill-mamma ta' Daniel Gallia ħannaraw x'inhija l-għażla tagħhom. Żviluppi oħra li kellna fl-edukazzjoni għat-tfal kienu li kellna żewġ skejjel li qelbu għal co-ed, żewġ skejjel tas-Subien, l-ewwel St. Albert the Great li huwa l-Belt bħala primarja u sekondarja u dal-aħħar snin propju sajf liħor. Fetaħ ukoll il-kindergarten ġewwa il-Fgura, tajjeb ukoll sar skola co-ed għas-Subien u l-bniet. L-odwa tajba, Sinjura. Munġu. St. Francisco Spiqua. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Sinjura. St. Francisco Spiqua għal Daniel Gallia u kif għat tindunaw għanda l-oħtu li għat tapplika wkoll fit-tieni sena kindergarten. U għalhekk bil-fatt li t-tifel Daniel issa ħajmur Kospikwa t-tifla tkun tista' tidħol f'waħda mill-kindergardens ta' St. Francis. Yes, l-odwa tajba, Sinjura. Yes, hello. St. Paul's Missionary College għal Mattia Sportelli. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Paul's Missionary College għal Mattia Sportelli li għad bil-rank order 80, numru tal-applikazzjoni 2062 u għawet naraw il-lista ta' dawk li ħajbdaw jattendu il-kulleġġ ta' San Paolo ġewwa Rabat li huma Luke Spiteri, Matteo Giuseppe Fenek, Alejandro Veneziani, Jan Briffa, Dale Ciappara, Lucas Kain Xikluna, Zejan Mikallef, Matteo Sultana, Jack Vella, Jude Caleb Falzon, Jan Kutajjar, Mattias Azzoppardi, Ezekiel Farrugia, Kyle Khan, Ashton Zammit, Julian Gregg, Jackson Vella, Isaac Grima, Mattias Zammit, Ben Vella, Liam Blake Seikel, Matthew Borch, Diaz Tabone Mazzitelli, Adam Kalleja, Ben Kalleja, Neil Livori, Tyler Cruz Somogi, Ben Buġeja u Mattias Portelli. Dawn huma tfal li inkitbu ġewwa il-kulleġġ ta' San Paolo ġewwa ir-Rabat u issa ngħaddu għal numru 81 għal ġenituri ta' Zak Bonnici bin-numru tal-applikazzjoni 3293
Yes, ħanaraw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri. Issa li mtlew żewġ skejjel, nerġa' nfakkar li jekk xi ħaġa waħda minn dawn l-iskejjel jista' meta aħna nikdbulkom nibatulkom l-email fejn ikkonfermaw l-għażla li tkunu għamiltu, tagħmlu l-ħlas u tagħmlu wkoll l-approvazzjoni tal-kooperazzjoni tagħkom ta' kollaborazzjoni mal-iskola li tkunu għażiltu, anke jekk ma tkunux għażiltu skola xorta nikdbulkom email u xorta għandkom iċ-ċans li tinkitbu fuq il-waiting list. Il-waiting list ikkonsisti fil-li intom tindikawna sa mhux iktar minn 5 skejjel, mhux iktar minn 5 skejjel li tixtiequ intom tippreferu iktar minn dik li forsi għażiltu għax forsi xtaqtu seminarju St. Paul's Missionary, daw imtlew, għażiltu skola oħra, imma jekk inħoloq post vaganti intom turu xewqa li fil-każ tkunu tixtiequ tibdlu. Natukom dan iċ-ċans ukoll, il-qoddim nippubblikaw fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja il-lista ta' dawk kollha li juru din ix-xewqa tajjeb, hekk ikollna kollox trasparenti, tkunu tistgħu issegwu, tkunu tafu x'inhuma x-xewqat tal-ġenituri l-oħra, kollox ikun organizzat skont il-kriterji ta' dħul u anka skont il-numru tal-riżultat tal-polza tal-għażla, tajjeb wieħed wara l-ieħor u kulħadd ikun jaf x'inhija s-sitwazzjoni. Hekk kif ikonna xi post vakanti aħna nċemplu dejjem lil min imissu. Irridu niftakru li dawn huma ma nafux aħna min se jħassar x'okkażjoni ħajinqalqgħu. Jista' jkun li jinqalgħu 1, 2, 3, 4 jew xejn. Jista' jkun li konna skola li ma jkollha l-ebda kanċellazzjoni matul iż-żmien. Jiġri anke tkun l-ewwel wieħed jista' jkun fuq il-waiting list ta' xi skola jista' jkun li xorta ma jinħoloqx post u tibqa' lura fl-iskola fejn inti tkun inktibt. Però qed nagħtu ċ-ċans ukoll li ma fuq il-waiting list ma tkunux fuq skola waħda ma fiktar minn waħda. Mhux iktar minn 5 il-prattika urietna li ħafna drabi meta jkollna tikbu ħafna skejjel u mbagħad mhux veru tkunu interessati fihom kollha. U dan ifisser ħafna telfin ta' ħin, ħafna xogħol żejjed u speċjalment kemm għal nies li jaħdmu fl-uffiċċju u anke għal ġenituri li jkunu jixtiequ post f'dik l-iskola li intom forsi tkunu indikajtu bħala xewqa tagħkom bħala skola li tippreferu ma fil-fatt ma tantx tippreferuha forsi anke jkun hemm diffikultajiet prattiċi ta' bħal ngħidu aħna t-trasport għaliex trasport huwa xi ħaġa importanti ħafna li tagħmilha possibbli u mhux possibbli biex wieħed jattendi l-iskola. Infakkar li minn xi snin law il-Gvern qed joffri servizz ta' trasport b'xejn għall-iskejjel kollha, mhux biss għall-iskejjel tal-Istat, imma anka għal dawk tal-Knisja u anka għal dawk indipendenti. Wieħed japplika wkoll b'din l-iskema u ikollu servizz ta' trasport b'xejn. Kif qalu ħafna mill-kapijiet tal-iskejjel il-biera, ħafna minnhom għandhom trasport prattikament minn kullum kien. Ma ngħidx assolutament minn kullum kien għax hija daqsxejn diffiċli, imma minn ħafna u ħafna irħula u bliet ta' Malta. Għalhekk bil-kooperazzjoni ta' kulħadd dawn l-affarijiet jibdew jiġu organizzati ftit u wieħed jipprepara għal ftuħ tal-iskejjel tal-Knisja f'Settembru li ġej. Nittamaw li din is-sena l-iskejjel jerġgħu jibdew jiffunzjonaw bħalma kienu jiffunzjonaw qabel ma kellna faqqet il-pandemija tal-Covid tajjeb. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal-Zek, della sal għal-Zek Bonnici, u s-sana għaddu għal, grazzi Sinjura, għal numru 82, nċemplu l-mamata Samuel Gallia, numru tal-applikazzjoni 5105, numru 82. Mixin pass bħalissa l-ħin huwa l-11 esquart. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Samuel. St. Augustine il-Marsa għal Samuel. Grazzi. Grazzi. St. Augustine għal Samuel Gallia il-Marsa 82 post u naddu għal 83 post, rank order 83,
il-numru tal-applikazzjoni 1807 l-isem huwa ta' Luke De Bono Refalo. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Luke De Bono Refalo u jekk nkunu l-estejna applikazzjoni oħra jiena naħdem issa fuq paġna 11 minn 28 paġna wasalna bisna n-numru 80 risqin ftit għal nofs ta' dawn il-numru ta' applikazzjonijiet li għanna. Yes, l-għodwa tajba, sinjura, għalluk St. Bennet. Grazzi, sinjura, grazzi. Grazzi, babaj, ma jemdej. St. Bennet għal Luke De Bono Refalo u s-sanaddu għal Miguel Panch fin-numru 84 li għandu n-numru tal-applikazzjoni 1889. Tajjeb, naraw sa tkun l-għażla ta' ġem. L-għodwa tajba, sinjura, l-għodwa tajba. Della Sala al Miguel. Grazie, signora. Grazie, proset. Bye. Grazie, signora, grazie. Della Sala al Miguel Paċ u s-sanaddu għal Mark Manjon fin-numru 85. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Għandu n-numru tal-applikazzjoni 4933 Mark. Yes, l-għodwa tajba, signora. Hello. Yes, għal Mark l-għażla tiegħek? Della Sal, grazie signora, grazie. Della Sal għal Mark Manjon u issa ngħaddu għal Giorgio De Battista bil-numru 86 u n-numru tal-applikazzjoni huwa 3091 Giorgio De Battista 86 fil-rank order 86. Wasalna wkoll biex nimlew paġna oħra, paġna 11 u nkunu nistgħu nimxu pass ieħor il-qudiem. Grazzi l-għodwa tajba. Bonġu għal Giorgio. Għal Della Sal. Għambel qalb, sinjura, grazzi, auguri għal Giorgio Della Sal. U issa ngħaddu wkoll għal Nick Darmanin Mikallef, il-numru 87 skont ir-riżultat tal-polza tal-għażla, numru tal-applikazzjoni huwa 4202. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Nick u bl-għażla tagħhom inkunu mlejna wkoll paġna 11. Tajjeb, infakkar li wara ftit ta' żmien li għaddi aħna ngħaddu l-informazzjoni li intom tajtuna fl-applikazzjoni ngħadduha wkoll l-iskejjel rispettivi li intom għażiltu sabiex huma jkunu jistgħu jikkomunikaw magħkom u jibdew dak il-proċess ta' preparazzjoni għas-sena d-dieħla. Laqgħat magħkom kodba, uniformi, trasport u tant dettalji oħra, però qegħdin kmieni wkoll għadna f'Mejju tajjeb għadna qasalaqna s-sena 2021-2022 din is-sena skolastika, ġifri għad. Yes, l-għodwa tajba, sinjura. Bonġu għal Nick. Della Sal, grazzi, sinjura. Grazzi, good day. Ekku Della Sal għal Nick Darmanin Mikallef u għek imlejt paġna 11 u ngħaddu għal paġna 12 qegħdin ċemplu l-ġenituri ta' Blake Manjon fin-numru 88 u għandu n-numru tal-applikazzjoni 1948 tajjeb. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nimxu minn hemm. Okay, l-għodwa tajba sur Manjon. Bonġu l-għażla ta' no choice. Grazzi sir, grazzi. No choice għal Blake Manjon. Kif għad tindunaw intom, dan ukoll daħal bil-kriterju ukoll ta' naħseb tal-aħwa u fi skola oħra tal-Knisja.
Issa naddu għal Jaden Cilia. Jaden Cilia fid-89 post. Yes, Lodwa tajba. Lodwa tajba, Sinjura, għal Jaden St. Augustine għal Jaden Cilia. Grazzi, Sinjura. Grazzi u auguri. St. Augustine għal Jaden Cilia fid-89 post. U għek wasalna fid-90 post. Numru tal-applikazzjoni 4868 Ikaj Bonnici Galia. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u hekk nkunu mxejna pass ieħor. L-iskejjel mela sa nadulhom dina l-informazzjoni biex ikunu jafu li min huma l-istudenti li huma jridu jilqgħu u jibdew jiltaqgħu magħkom, jorganizzaw xi laqgħat ta' familjarizzazzjoni, eċċetera, eċċetera. Kif kont Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Della Sal għal-Ikaj. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Della Sal għal-Ikaj u issa naddu għal Michael Zammit, numru tal-applikazzjoni 5446 fil-91 post. Tajjeb, nittamaw il-kol kemm aħna li kemm niskejjel u soċjetà kollha. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Mikael. No choice. Grazzi, Signora. No choice għal Mikael. U sanaddu għal 92 post, numru tal-applikazzjoni 5529, Logan Xavier Buġeja. Ħanna sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Nittamaw li nkomplu mixi minnar restrizzjonijiet li kellna minħabba l-pandemija, din l-esperjenza li l-kol kemm aħna qatt maħlomna li sa jkollna ngħaddu minna u li ġan tabed daqsxejn diffikultajiet fuq ħafna livelli tajjeb, livell ta' xogħol, ekonomija, anka ta' dwejja, dak li jkun magħluq waħdu, ftit ta' sofferenza, ftit ta' dwejja, anka lezzjonijiet online intilef ħafna wkoll anka tagħlim fl-iskejjel. Nafu li talim online u anka meta ma setax isir. Danna kollu telf li intilef u ma terġax iġibu malaj. Għalla volja l-lum tajjeb li niftakru li talim m'għandniex nikkonsidraw biss kemm wieħed jitgħallem l-iskola, imma anka nibqgħu dejjem nitalmu l-idea li matul il-ħajja dejjem nibqgħu nitalmu. Li nkomplu nitalmu hija ħaġa ħafna iktar faċli mill-passat illum. Permezz tal-internet wieħed jaċċessa ħafna u ħafna informazzjoni. Yes, Lodwa it-tajba. Good morning għal Logan. Della Sal għal Logan. Grazzi, Signora. Grazzi, good day. Della Sal għal Logan. Nitkellem daqsxejn fuq l-edukazzjoni li wieħed jistallum faċilment permezz tal-internet jaċċessa ħafna informazzjonijiet anke korsijiet online, però l-edukazzjoni mhijiex biss informazzjoni. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Għal St. Augustine għal Tom Harry. Grazzi, Sinjura. Grazzi, Lodwa tajba. Ekku, l-edukazzjoni wkoll ifisser li nitalmu wkoll mill-iżbalji tagħna u mill-esperjenzi li ngħaddu minnhom. Naraw kif nistgħu dejjem nagħmlu aħjar meta xi ħaġa ma tmurx tajjeb, naraw kif nistgħu nduru magħha jew nagħmlu xi ħaġa aħjar minnha. Li wieħed jirrifletti fuq dak li jkun għaddej minnu u jara kif jista' immur għall-aħjar. Lodwa tajba, Sinjura, għal Jack. St. Augustine għal Jack, tajjeb. Grazzi, Sinjura, grazzi. St. Augustine għal Jack Zarb, numru 94, numru tal-applikazzjoni 4775, u s-sanaddu kol għal 95, dak li għad fil-rank order 95, numru tal-applikazzjoni 4473, Julian Camilleri, tajjeb nċemplu l-mamma tijaw,
biex tgħidilna x'inhi l-għażla tagħhom ta' skola. Issa wkoll wasalna biex nimlew paġna 12 tajjeb u dalwaqt inkunu nistgħu ngħaddu għal paġna oħra. L-edukazzjoni wkoll tfisser li wieħed ikun kritiku ta' dak li qed jisma' u ta' dak li qed jingħad fis-soċjetà. M'għandniex naċċettaw kollox, speċjalment jekk ikonna xi ħiel li mhux bil-fors huwa l-verità totali. Ħafna drabi l-għodwa tajba, Sinjura. Hello? Yes. Għal Julian l-għażla Della Sal. Grazzi, Sinjura. Grazzi l-għodwa tajba. Rridu nkunu daqsxejn kritiċi wkoll dwar l-informazzjoni jew l-impressjonijiet li tgħaddulna. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Zek, l-għodwa l-għażla tagħkom. No choice. Grazzi. Meta nirriflettu fuq l-informazzjoni li tkun ittingħata lilna, naħseb jien waħda mill-affarijiet li wieħed jinduna bihom mill-ewwel hija meta jkun hemm il-gidba. Il-gidba faċli taqbad għaliex hija nuqqas ta' verità, tisma' minn x'imkien ieħor u tajt tisma' dinha mhijiex il-verità. Imma llum naħseb minn dejjem aħna bnedmin ħafna sofistikati u sottili. Muflok ngħidu l-gidba ma ngħidux kollox, nħallu xi ħaġa barra. Jew bħalma jiġri kultant fil-gazzetti għandek it-titlu jagħtik impressjoni. Good morning, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Edward għal St. Benilde. Grazzi, Sinjura, grazzi. St. Benilde għal Sinjura Edward Ernest. Joseph, diffiċli biex naqra l-qbija tal-kunjom, edin fin-numru 97, numru tal-applikazzjoni 4318. U issa din inċemplu l-mama ta' Luka Magri, numru tal-applikazzjoni 3151, u wasalna renkorder 98. Kontet nitkellem ukoll daqsxejn dwar l-għodwa tajba, Sinjura. St. Agostina Luka Magri. Grazzi, Sinjura, grazzi. St. Agostina Luka Magri, nispera li fil-studio qabdu wkoll din l-għażla u issa ngħaddu għad-99 post għandna lil Jack O'Hayon. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Tlifnija naħseb waqgħet minn fuq il-linja. Hello, ma nafx jekk nistgħux nerġgħu naqbdu lis-Sinjura O'Hayon, numru 99 għaliex waqgħet il-linja. Kontet nitkellem mela l-ewwel ftit fuq l-impressjonijiet, għax kultant anke l-impressjoni hija parti mill-informazzjoni li nirċievu u toħloq anke l-attitudnijiet. Grazzi, l-għodwa. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye-bye. Mela, no choice għal Jack O'Hayon. U issa ngħaddu wkoll għal numru 100, wasalna eżatt fin-numru 100, l-numru tal-applikazzjoni 3737 li Ratland Sammut ħanaraw fejn tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, u wasalna fil-100 numru sabiħ. Nil-100 ħanajdilkom storja ċkejkna ta' dan il-weekend nhar il-ħadd li għadda fis-salm responsorjali tal-Qudiesa kien propju il-100 salm, dak li jġib in-numru 100. U mijiet ta' snin ilu mhuwiex xi ħaġa tal-bieraħ kienet inkitbet il-mużika għal dan is-salm bl-Ingliż għalkemm minn kompożitur ukoll Franċiż tant popolari anke tradott bil-Malti, però l-kliem bil-Malti mhuwiex propju tas-salm huwa kliem ieħor, imma l-mużika hija ta' dan is-salm. Huwa magħruf ħafna bħala The Old Hundred, jekk xi ħadd delet. Yes, l-għodwa it-tajba, Sinjura.
Della Sala Li, Della Sala Li li jgħat fil-mid post u għandu n-numru tal-applikazzjoni 3737. Kont titnaqsam ma'kom ftit informazzjoni ġenerali dwar is-salmi u dwar il-mużika pjuttost. Huwa kant sabiħ, jekk minnu dilettanda xejn tal-kant jista' jsibu anka fuq il-YouTube magħruf bħala The Old 100, tista' tisimgħu jiġi kantat u aħna kif ngħid ukoll aħna bil-Malti nkantaw bi kliem ieħor differenti minn tas-salmi ma fuq l-istess mużika. Lodwa it-tajba Sinjura għal Beryl Van Dyke, yes. X'tażel? St. Francis Imsida. Grazzi Sinjura. Grazzi St. Francis Imsida għal Bernel Van Dyke li għandu kol oħtu għed tapplika wkoll din is-sena fl-ewwel sena kindergarten. Għalhekk oħtu tkun tista' tidħol anke bil-kriterju tal-aħwa. Ngħaddu issa l-102 post, numru tal-applikazzjoni 3374 Jack Leon Caruana. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu, wasalna biex nimlew paġna 13. U nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. 103 jfisser li lna 100 sija u 43 minuta u ħannaraw x'inhu l-ħin bħalissa. Il-ħin bħalissa huwa 11 u 3 minuti, aħna bdejn isu fid-9 u nofs u 3 minuti, jisuna sija u nofs magħkom. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Hi, għal Jack Della Sal. Grazzi, Signora. Grazzi, bye bye. Della Sal għal Jack Leon Caruana fin numru 102, numru tal-applikazzjoni 3374. Lodwa tajba, Signora. Bonġu għal Luka. St. Francis Imsida. Grazzi, Signora. Grazie, ġurnata tajba. St. Francis Imsida. Għal Luka Borch li għad fil-rank order 103, numru tal-applikazzjoni 3033 u għakim lejna u kol paġna 13. Naddu għal paġna 14 u fl-ewwel paġna fil-qoddimnet ta' din il-paġna għandna lil Jack Kristina. Jack Kristina, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Jack Della Sal. Grazzi, Sinjura. Grazzi ħafna. Grazzi, thank you, good day. Mela Della Sal għal Jack Kristina fil-rank order 104. U sanaddu għal dak li għad fil-rank order 105 għal Eric Cousins bil-numru tal-applikazzjoni 2109. Għandna sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u nkunu nistgħu nagħmlu passi ieħor il-qudiem. Kont ngħidilkom mela li l-ħin għamilna ftit iktar minn 90 minuta u wasalna fiktar minn 100, wasalna fil-105, ġifieri ir-ritmu ta' wieħed fil-applikazzjoni fil-minuta qegħdin nżommuh tajjeb grazzi dejjem għal kooperazzjoni tagħkom u għat-tim tagħna li qed jaħdem fl-istudju u jagħmel it-telefonati lilkom. Fakkar li aħna mill-istudju dejjem inkunu ftit qabilkom, jiġifieri stennewna ftit qabel min tisegwi t-trasmissjoni ma jistennix it-telefon li jiddo jekk kif jaħseb li jmissu jekk issa jmiss il-105. Dana nċemplulkom, nkunu ċempilnilkom qabel ma taraw din it-transmissjoni tajjeb. Dejjem għajdu 3-4 postijiet qabel, ħanċemplulkom aħna għaliex il-trasmissjoni mill-istudio għad-djar ta'kom tieħu ftit tal-minuti sabiex tasal. Dan huwa il-mod staf taħdem l-internet. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Eric. No choice. Grazie, Signora. Grazie, napprezza. Bye. No choice għal Eric. Tajjeb.
li huwa fil-fatt diġà qed jattendi skola oħra tal-Knisja u ħajbqa' jattendi fiha u issa ngħaddu għal Diego Paċ. Diego Paċ naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu wasalna fil-106 u n-numru tal-applikazzjoni huwa 3597. Tinċemplu lill-ġenituri ta' Diego Paċ. L-għodwa tajba, Sinjura, għal Diego, St. Francis Imsida. Grazzi, Sinjura, grazzi, napprezzaw St. Francis Imsida għal Diego Paċ u issa ngħaddu għal dawk li għedin fil-107 post tal-riżultat tal-polza tal-għażla. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. St. Augustine għal Sebastian, bonġu, Sinjura, bonġu. St. Augustine għal Sebastian Caruana. U s-senaddu għal Michele Borg fit-post 108, numru tal-applikazzjoni huwa 1795. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Michele Borg, l-għażla. Della Sal, grazzi, Sinjura, grazzi lilek ukoll, grazzi ukoll. Della Sal għal Michele Borg u s-sanaddu għal Noa Gauci fil-post 109, numru tal-applikazzjoni 4096. Tajjeb, fakkar ukoll l-iskejjel ta' St. Francis il-kindergardens tagħhom propju dal-aħħar snin kellna daqsxejn ta' refurbishment kbir ġewwa il-kindergarten ta' Santa Lucia. Kienet fil-fatt tal-qed xi sena jew sentej sar refurbishment sieħ u illum l-iskola ta' il-kindergarten ġewwa Santa Lucia ta' St. Francis qed terġa' tiffunzjona u qed tilqa' it-tfal ġewwa fiha. Ħafna drabi it-tfal ta' u l-żviluppi ieħor anzi li kellna fil-kindergardens ta' u l-primarji ta' St. Francis kienu li kienet ingħalqet is-St. Francis Kindergarten ta' San Pawl il-Baħar, però b'kumpens kienu kabru il-kindergarten ġewwa l-Imsida. Il-primarja ta' St. Francis tal-Imsida tinsab viċin l-Università. Tajjeb u meta u l-kindergarten ta' San Pawl il-Baħar żdiedu l-klassijiet ġewwa St. Francis Imsida. L-istess kien ġara meta ingħalqet ukoll il-kindergarten li kellhom St. Francis ġewwa il-Gargur u hemmhekk kienu nkibru wkoll il-klassijiet ġewwa Birkirkara. U għalhekk il-flok naqsu l-popolazzjoni ta' dawn l-iskejjel pjuttost ġew ittrasferiti. Naraw ukoll li kellna dan il-konsolidament hija ħaġa iktar konvenjenti, iktar prattika li xikollok iktar nies miegħek meta il-kindergarten ma tkunx skola weħeda, sewax il-kindergarten ħafna drabi huma ftit klassijiet weħedhom li jkunu maqudin viċin ma' skola primarja. Dan kien ġara wkoll anke fil-kindergarten ta' St. John Antit sewwa li kellhom waħda wkoll ġewwa Marsa Xlok, jew Marsa Skala, ma niftakarx eżatt fl-imma post eżatt, kienet għalqet hemmhekk u llum kibret il-kindergarten għamluha ġewwa il-Gudja tajjeb, ħadu xi kmamar, renġew xi kmamar hemmhekk u allura il-kindergarten ġiet trasferita hemmhekk u hija iktar konvenjenti u iktar prattika biex wieħed imexxi dawn l-iskejjel żgħar. Nistgħu nifhmu jekk tkun skola waħda u għandek biss il-kindergarten assistant u forsi xi ħadd li jgħinek, xi ħadd ikun ma jiflaħx jodana faċli tkun diffiċli biex wieħed ikompli jiffunzjona. Mentri jekk għandek is-sapport ta' skola sħiħa u faċli iktar wieħed isib l-għajnuna meta ikun hemm bżonn. Aħna bħalissa din inċemplu lill-mama ta' Noa Gauci fil-numru 109 sabiex tgħidilna wkoll x'inhi l-għażla tagħhom. Mela naraw daw l-iżviluppi wkoll dan iċ-ċaqliq li sar matul is-snin fejn konna dan il-konsolidament tal-iskejjel
u naraw li dan l-iżvilupp li jisaxħaħ ukoll il-funzjonament ta' l-iskejjel u l-edukazzjoni li huma joffru. Naraw ukoll, nfakkar ukoll li nitkellmu xi ħaġa fuq l-iskejjel tal-Knisja ġewwa Għawdex, l-iskejjel tal-Knisja ġewwa Għawdex ukoll kellhom żvilupp għaliex speċjalment l-iskejjel sekondarji, hemmhekk għandna żewġ skejjel sekondarji ġewwa Għawdex, waħda tas-subien u l-oħra tal-bniet, dawn ukoll kienu żewġ klassijiet kull livell u llum huma 3 klassijiet kull livell. Yes. L-għodwa tajba, Sur Gawċi, bonġu. Għal Noa, Sant'Agustin. Grazzi Ser, grazzi Sant'Agustin għal Noa Gawċi. U sanaddu għal 110 għal David Pisani, tinċemplu l-ġenituri tiegħu, n-numru tal-applikazzjoni huwa 11335. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Għal David, Della Sal għal David. Tajjeb, nirringrazzjawk, Sinjura. Grazzi tal-paċenzja u issa wasalna fil-numru 111. Ħannarawx. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Għal Della Sal għal Ben. Grazzi, Sinjura, grazzi Della Sal għal Ben. Wasalna fil-numru paġna 14, imlejnija wkoll. Naddu għal paġna 15, dan ifisser li wkoll libna in-nofs, Sinjuri. Għax jekk jien għandi 28 paġna u bizna l-14, bizna in-nofs. Nirringrazzjakom tal-kooperazzjoni tagħkom, jien nagħmel il-kuraġġ issa li x'issa jfisser li bdejna n-niżla l-ħaqna il-massimu, wasalna fin-nofs, tlajna fuq net u issa nibdew innaqsu. L-għodwa tajba, bonġu għal Luka, Saint Augustine għal Luka Farrugia. Tajjeb, grazzi Ser, grazzi napprezzaw. Sur Farrugia li għad jieħu telefonata tagħna, wasalna fil-112 il-post, issa din inċemplu l-113. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal-Ben. Della Sal għal-Ben, grazzi ħafna. U hekk għandna, grazzi, Sinjura. Napprezzaw u issa ngħaddu għal Luke Ċini fil-post 114. Naraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. No choice. Grazzi, Sinjura. Grazzi, welcome. No choice għal Luke Ċini u issa din inċemplu l-mama ta' Damien Bsajla, numru 115, tajjeb il-numru tal-applikazzjoni 4962. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu u konna post ieħor okkupat ukoll fl-iskola tal-Knisja, f'xi skola tal-Knisja. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, ħannaraw daqsxejn x'inhu l-ħin bħalissa huwa l-11:15. Ġifri jilna sija u 3/4 għaddejjin, sija u 3/4 jiġu 60 u 45, jiġu 505 minuti u wasalna propju fil-114. Edin u jom 115 anzi, fisser li edin 10 iktar mill-li kieku 1 fil-minuta. Nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom. Tiġrija sal-barkun għadbaqanna ftit ieħor nkomplu għaddejjin pass, applikazzjoni, dejjem inċemplu l-min imissu sabiex intom tajdunna xini l-għazla ta'kom. Bħalissa inalqu xi skejjel kif tafu intom ġiġa li għadin is-segwuna, inalqu kemm il-seminarju u l-iskola ta' St. Paul's Missionary College, 2 żewġ skejjel ġewwa il-Rabat, però għadbaqanna dawn l-iskejjel li intom tistgħu tanżlu minnhom. Della Sal ġewwa il-Birgu, Sant'Agustin li jibda il-Marsa mbagħad ikompli il-Pieta, St. Benil's li tibda taslima u mbagħad tmur Stella Maris il-Gżira, għandna St. Francis Kospikwa,
u St. Francis imsida. Sewa St. Francis Ospikwa u St. Francis imsida għal-bniet ikomplu ġewwa taslima għas-subien u mbagħad wieħed jieħu sehem f'dak li ngħidulu aħna japplika bil-kriterju ta' skola bla kontinwità. Bħalissa jekk jibqgħu regolamenti li għandna bħalissa u dan hu kriterju li aħna introduċejna fl-2010 u dejjem baqa' jiffunzjona sakemm għandna postijiet il dawn in-nies nerfgħulhom post biex jażlu mbagħad skola oħra tal-Knisja. Jieħdu sehem fil-polza tal-għażla, però ma jridux jieħdu sehem fl-ewwel polza, l-polza ta' parteċipazzjoni u hekk jistgħu bir-riskju li jibqgħu barra. Ta' wieħed jieħu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni mhuwiex ċert li jista' jkun ikollu post fi skola, irid jiġi minn ta' quddiem biex imbagħad jieħu sehem fil-polza ta' l-għażla. Imma dawn it-tfal li jiġu minn skola bla kontinwità mill-ewwel jitpoġġew fil-polza tal-għażla u skont riżultat tal-polza tal-għażla mbagħad jagħmlu l-għażla tagħhom. Għalhekk is-subien li jinkitbu kemm fl-iskola ta' Kospikwa u anke fl-imsid. All right. Yes. Għandna xi ħadd li ma stajniex naqbduhom il-telefon tal-istudju ħajġibuli il-mobile, il-ġenitur papa ta' Damien Bsajla. Is-Sur Bsajla ħan naraw x'inhi l-għażla tiegħu. Ringrazzjaw il-Miss Cynthia Kassar. L-għodwa tajba ser? Bonġu. Għal Damien x'inhi l-għażla tiegħek? St. Benilde Stella Maris. Nirringrazzjak. Thank you. St. Benilde Stella Maris. Thank you għal Damien Bsajla. St. Benilde u hekk għandna għażla oħra. Ftit differenti mill-oħrajn għal metodu kif saret waslet it-telefonata, nifhmu li kultant ma nkunux nistgħu naqbdukom permezz tat-telefon tal-istudju, l-affarijiet jikkomplikaw ftit iktar ruhom u jkollna bżonn kemm. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu għal Luka. Della Sal għal Luka Mikallef. U nirringrazzjawk ser tal-li għat segwina, nirringrazzjawkom il-kol kif taraw il-kol kemm aħna nagħmlu l-almu tagħna biex ħadd ma jinqabes u anke jekk ma naqbdukomx mill-telefon tal-istudju, inċemplulkom permezz tal-mobile u nkunu nistgħu nieħdu t-telefonata u l-għażla tagħkom. Nirringrazzja l kulħadd tal-kooperazzjoni tiegħu. Kif taraw minn 106 l-għodwa tajba, Sur Mifsud Bonnici, Della Sala Luka, grazzi, napprezzaw. Della Sala Luka Mifsud Bonnici u sanaddu għal Giuseppe Porcaro bil-numru tal-Rencorder 118, numru tal-applikazzjoni 1910. Yes, l-għodwa tajba, signora. Bonġu għal Giuseppe, Della Sala għal Giuseppe, grazzi signora, grazzi grazzi. U issa den inċemplu l-mamata Karl Spiteri Lucas, il-numru tal-applikazzjoni 1854 u wasalna fil-Rencorder 119, pratikament għamilna 120 applikazzjoni u dan huwa jfisser li yes, l-għodwa tajba signora. St. Augustine, St. Augustine, sewa għal Karl Spiteri Lucas, St. Augustine, jew St. Augustine bil-Malti u bl-Ingliż kulħadd kont il-gosti tiegħu. Kemm sabiħ li nafu ħafna lingwi. Iftakru x'kien jgħidilna Dunkarm Bsajla ħobb jekk jiswewlek l-isna barranija żdalet barri lil minuta ġewwa. Viva l-Malti u viva l-lingwi l-oħra. Bonġu għal Della Sal għal Jake Della Sal, grazzi signora, ekku għamilna, grazzi, u sanaddu għal dak li għad fil-post 121, numru tal-applikazzjoni 3105, Morgan Manjon. Naraw sanħaġla tkun ta' dawn il-ġenituri, jimtlew il-postijiet fl-iskejjel, pero għanna u kol firxa fl-għazliet li jintom għedin tamlu.
Della Sal, yes, Lodwa Tajba, Signora. Al Morgan, Della Sal Al Morgan. Grazie, Signora, grazie, grazie, grazie. Unaddu għall-applikant 122 għal Jake Sammut, numru tal-applikazzjoni 4936, għannaraw sa tkun l-għazla tal-ġenituri tijaw. Tajjeb, u nkomplu dana. Kif kontit najt intom il-firxa tal-għazliet tal-iskejjel hija inferxa mhux ħażin u għalhekk għalkemm xi skejjel imtlew oħrajn għadhom disponibbli għalikom li intom qatt tridu tagħmlu l-għażliet tagħkom. Tajjeb, għal-issa din inċemplu l-mama ta' Jake Sammut, ħan naraw xini l-għazla tal-ġenituri u nimxu pass marxuxin. Konnat najdu li wasalna fil-121 u naħseb il-ħin bħalissa risqin lejn is-satejn, il-ninqas minn satejn ma'kom u pero yes, Lodwa Tajba, Sinjura. Tlifna l-linja, għal-kem kienet fuq l-linja maħna. Neħdu paċenzja mill-studio, waqatinna l-linja u nerġaw niprofaw naqbdu l-Sinjura Sammut. Għalli tkun tista' tikkomunika maħna għaw fl-studio għal-kem il-nies li ċemplu la diġa għaltilhom x'kienet l-għażla tagħha, ma aħna fl-studio ma rnexxinniex nikkomunikaw magħha. Tinċemplu l-mama ta' Jake Sammut, numru 122 fil-rencorder 122. Yes, Lodwa Tajba, Signora. Good morning, l-għazla ta'kom, Signora. Saint Bennett, grazie, Signora ta' grazie very much, thank you. Saint Bennett għal Jake Sammut u s-sanaddu għal 123 post. Tinċemplu l-Diron Abela, l-mama tijaw, bil-numru tal-applikazzjoni 3200, għannaraw xini l-applikazzjoni. Yes, Lodwa Tajba, Signora. Hello, bonġu, Signora. Għal-Diron l-għazla ta'kom? Della Sal, grazie, Signora. Grazie. Issa naddu għal Thomas Huber, ħannaraw xini l-għazla ta'kom, 124, 4-3-1, ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri ta' Thomas Huber. Tajjeb, kontit nisma fil-background il-vuċi tijaj stess u mill-lider għedin kontemporanji ma dak li għedin tisimaw intom id-djar. Lodwa Tajba, Signora. Bonġu għal Thomas. Saint Bennett, grazie Signora. Grazie Lodwa Tajba. Għawek għanna għaz l-oħra. Saint Bennett għal Thomas Huber, numru 124, numru tal-applikazzjoni 4311 u s-sanaddu għal 125 post. Għanna l-Luigi Gallia, għanna raw l-għazla tal-ġenituri tijaw sa tkun. Luigi għandu n-numru tal-applikazzjoni 4354. Tajjeb, u jina dal-waqt nkun imlejt paġna 16 u nkun fisser li nkun għadin itnamlu passiħor il-qoddim biex nersqu lejn it-tmim ta' dawn l-għażliet li jintom għedin tamlu dolodu. Fakkar li aħna nippubblikaw il-lista tal-ismijiet ta' l-applikanti u l-għażliet ta' skola li jintom għedin tamlu. Tkunu tistaw taraw ukoll fl-istess paġna tal-iskejjel tal-Knisja il-recording ta' dina it-trasmissjoni. Sewa dina tibqa' dejjem disponibbli u meta tridu tistaw terġaw tarawha. Wara li ntellaw dawn dina l-lista u dan il-recording fuq il-website tal-knisja.mt, ftit tal-ġranet wara aħna wkoll nikdbulkom email fejn nikkonfermaw l-għażla tagħkom, nistidnukom ukoll turu l-approvazzjoni tagħkom ta' kooperazzjoni mal-iskola li intom għażiltu għat-tfal tagħkom u anka tagħmlu il-ħlas ta' 50 euro tar-reġistrazzjoni. Yes, Lodwa Tajba, Signora, għal Luigi. Della Sal għal Luigi. Grazzi, Signora.
grazzi. Della sala Luigi Gallia u issa din inċemplu lil-mamma ta' Kai James Grima fin-numru 126. Yes, Lodwa tajba, Sinjura, bonġu għal Kai, della sala għal Kai. Grazzi, Sinjura, grazzi u auguri, grazzi. U naddu issa għal ġenituri ta' Jude Borg fil-numru tal-applikazzjoni huwa E5965 u wasalna fil-numru 127 u wasal biex Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Della sal, grazzi Sinjura, grazzi della sala għal Jude Borg, grazzi, good day. Grazzi tal-paċenzja li noqdu nsaqsulkom għal 3-4 darbiet xini l-għażla tagħkom, però tifhmu wkoll li aħna din nżommu diversi listi sabiex hekk kif timtela skola ma nibqgħux naċċettaw tfal f'dik l-iskola x'inkella jkollna problema sewwax. Sewwa l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għalliem. Della sal għalliem. Grazzi, Sinjura. Grazie, good day. Ciao. Mela, Jake Azzopardi, issa din inċemplu l-mamata Jake Azzopardi, wasalna fil-numru tal-applikazzjoni 1653 u rank order 129. Jake Azzopardi ħannaraw xini l-għazla tal-ġenituri tiegħu. Kontit ngħid nżommu yes, Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Jake. St. Francis Imsida. Grazzi, Signora. Grazzi, proset. Grazzi, bye. Napprezzaw koll li intom li jissatkom qed tistennew biex tagħmlu l-għażla tagħkom, forsi jilkom xi ftit tal-ħin is-seguna u dak li jkun jibda jajja u kollu anke affarijiet oħra x'jagħmel. Nirringrazzjawkom li tipperseveraw. Yes, Lodwa tajba, Signora. Yes, della sala Noa. Grazzi, Signora. Grazzi, bye. Mela wasalna fil-130 post, dak kien Noa Camilleri bin-numru tal-applikazzjoni 1880 u hekk saret ukoll l-għażla tiegħu li ħajbda jattendi wkoll della sal. Ġewwa il-Birgu se ngħaddu għal post 131. Sur Mangani, bonġu għal Luka. Della sala Luca, grazzi sir, grazzi, bye. Ekku, sanaddu għal ġenituri ta' Bradley Allen Zara, naraw sa tkun l-għażla tagħhom, wasalna fil-post 132, numru tal-applikazzjoni 4932. Tajjeb, jien għadni niftakar meta dawn l-għażliet flok konna nagħmluhom permezz ta' l-internet u tat-telefon, konna namluhom permezz, konna niltaqgħu magħkom il-kol ġewwa sala, allora kulħadd kien ikollu jiċċaqlaq minn ġewwa daru, jiġi Yes, Lodwa tajba, Sur Zara, bonġu għal Bradley, St. Bernards. Grazzi sir, grazzi. Mela dan il-proċess kien isir bl-istess mod pratikament, però bil-preżenza tagħkom fiżika ġewwa sala, ħafna drabi konna nażlu xi sala ta' xi skola. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu. Għal Luigi. St. Agostine għal Luigi. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Bye. Sawa, dawn l-għażliet kien ifisser li intkom kontu tilqu mid-djar tagħkom, tiġu f'din is-sala u tistennew hemmhekk kulħadd fis-sala wieħed wara li ieħor konna nsejħulkom tidħlu f'uffiċċju u tagħmlu l-għażla tagħkom. Illum forsi lilkom qed timpjegalkom ħafna inqas ħin għaliex Lodwa tajba, Sinjura. Hello, għal Michael. Sant'Agustina al Michael Rapinet. Grazie, Signora. Grazie, same. Sant'Agustin, St. Agustin al Michael Rapinet.
U issa ngħaddu għal Daniel Akanji. L-għodwa tajba, Sinjura. Għal Daniel. De La Salle għal Daniel. All right, De La Salle. Thank you, bye-bye. Grazzi, napprezzaw. Ekku mlejna paġna 17 u ngħaddu għal paġna 18 fil-qoddimnet ta' din il-paġna għandna lil Melchior Paċ. Melchior Paċ bil-rank order 136, numru tal-applikazzjoni 3361. Tajjeb, naħseb illum qed nimpjegawlkom ħafna inqas ħin biex intom tagħmlu l-għażla tagħkom issegwuna minn fejn tkunu. L-għodwa tajba, Sinjura. Hello, yes. Għal Melchior. St. Augustine. Grazzi, Sinjura. St. Augustine, yes. St. Augustine għal Melchior, paċu sanaddu għal dak li għad fil-numru. L-għodwa tajba, Sinjura. De La Salle għal Gianluca. Grazzi, Sinjura. Grazzi della Sala Gianluca Grima, numru tal-applikazzjoni 4099 u rank order 137. Sanaddu għal rank order 138, numru tal-applikazzjoni 4935 Paolo Spagnol Gravino. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Al Paolo. De La Salle al Paolo Spagnol Gravino. Grazie, Signora. Grazie, auguri. Mela, u sanaddu għal Gianluca Borg, ħanraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu, wasalna fin-numru 139. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Għal Gianluca De La Salle. Grazie, Signora. Grazie. U sanaddu għal 140, numru tont, ekku, 140, ifisser li minna aktar kikun minuta kull wieħed, ifisser li għanna 220. Imma naħseb għamilna kważi naħseb ma' 200, frankajna naħseb xi 20 minuta. Għanna raw ekku, propju l-na 200 ma'kom, pero wasalna fin-numru 140, tinċemplu l-ġenituri. Yes, Santo Agustin. Grazie, Signora. Grazie, auguri. Grazie, Signora. Grazie a St. Augustine, Santo Agustin, a Luca Charles Vella. 140, sanaddu għal post 141 u din inċemplu l-ġenituri ta' Ben Azzoppardi. Numru tal-applikazzjoni 5205. Tajjeb. Ħan nispjega ftit daqsxejn bl-Ingliż dak li jrid ikompli wara li nagħlqu din is-sessjoni tagħna dolodu. After we conclude the session this morning, we will publish online the list of names of the applicants who have taken part in this session, and we will publish also the schools that you have chosen for each applicant. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Yes, Alben. Saint Benedict. Thank you, Signora. Good day. Saint Benedict tal-Ben Azzoppardi, numru 141, numru tal-applikazzjoni 5205. Issa din inċemplu l-ġenituri ta' Jacob Cortez, numru tal-applikazzjoni. Yes, l-għodwa tajba, Signora. Bonġu għal Jacob. De La Salle, grazie, Signora. Grazie. Wasalna għal De La Salle, għal Jacob Cortez u wasalna fin-numru 143. Dinċemplu l-ġenituri ta' Esteban Gauci, numru tal-applikazzjoni 4996. Jena wasal biex nimla paġna 18. Ifisser li wara din il-paġna kull ma jkun baqali huma 10 paġni oħra. Mixjin pass u grazzi tal-kooperazzjoni ta'kom. As I was saying, after we finish this session, we will publish the list of applicants with the choices of schools. Yes, Lord, what taiba, Signora?
Della Sala L'Esteban. Grazie signora. Grazie, grazie, grazie. Ekku, mlejna paġna oħra, another pages has been filled. We are now in page 19 of 28 pages. 144, il-numru li tagħmel 12 times 12 jiġu 144. Dak kien jisu l-massimu ta' kont tfal jiena tal-multiplication table. Issa ngħaddu għal Jacob Xkembri Aġus, numru tal-applikazzjoni 5437. As I was saying, we will publish the list of applicants with the choice of schools that you will make. We will also make available the recording of this session. Yes, Lord Wattaiba, Signora. Saint Augustine al Jacob. Thank you, Signora Eva. Thank you, thank you. Saint Augustine al Jacob. U issa ngħaddu għal post 145 għal Mason Kutajjar Gawċi. Numru tal-applikazzjoni 4733. Naraw se tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, we will make these things available online in the Church Schools page on Church MT. Yes. Hello. Yes. Yes, yes, Lodwa Tajba, Signora. Al Mason, Saint Benilde. Grazie, Signora. Saint Benilde al Mason. Grazie, grazie. Saint Benilde al Mason Kutajjar Gawċi. U sanaddu għal 147 u 146, numru tal-applikazzjoni 4846 Luca Camilleri. Ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Yes, and after we have published these lists and also the recording on the website, in a few days' time we will send you an email which will continue this process of registration. We will give you in writing the choice of school that you have made. You are asked to confirm it. We will also send you a declaration of collaboration with the school, and we ask you to agree to it. We will ask you also to pay the registration fee of 50 euros. This helps us to pay the expenses, especially the salaries of the people who work in this office. This office works throughout the year, and I would like to thank them very much for the diligent work that they do. Very meticulous, and one has to be very attentive to what all is being done and said. And besides that, the fourth item that will give you this email will give you the opportunity also, if you wish, to write your child in the waiting list of 5 different schools. We give you the possibility, if you wish, 5, 3, 4, 2, 1, as many, not more than 5 schools, that you will be on their waiting list. Eventually, we will publish, hopefully by, say, the beginning of July, we'll publish the list of the people who are on the waiting list, so that all of you will know who has applied for the waiting list and where is the position, the place of your child. The waiting list will be according to the admissions criteria, and as well according to the rank order. But it will vary as well, also depending on the choice of schools that you will make. For example, a school that few have chosen, you will be better placed to, if there are cancellations, that you will be offered a place. This offering of places for people who are on the waiting list is work that will be done throughout the summer. We hardly stop. We stop for a few days and we alternate, so that the work will continue, and we will continue calling whoever is next whenever we have cancellations. If we do, well, we usually have a few cancellations, not many, but we will call you wherever you are. Thanks to today's technology, it's rather relatively easy that we even call you when you are abroad. This has happened several times today with mobile phones. You can be reached wherever you are in the world. It's not a problem. We will not give up. We will keep on calling you until we reach you.
However, please, if you think that you will be somewhere where you will not be easily reached, please inform us, email us, contact us, and let us know of an alternative way that we can reach you, perhaps through some relative or some friend of yours whom you can trust, and give him a list of schools and your preferences. Bħalissa qegħdin nċemplu lill-mama ta' Luca Camilleri, numru tal-applikazzjoni huwa 4846, il-numru tar-recorder huwa 146. We are at the moment calling the parents of Luca Camilleri. The application number is 4846, recorder 146. We are hoping to reach them so that we will know what is their choice of school. So the the registration process continues now through the emails. Eventually, you will also receive communications from the school of yours that you have chosen. The schools will contact you and will invite you to meetings and will help you prepare for the coming scholastic year. We, as an office for admissions into chair schools, Lodwa Tajba Sur Camilleri, Bonġu, Della Sala Luca. Grazie Ser, grazie. Grazie. Bid-direzzjoni kienu tjajdu li xi ħaġa ma fimx eżatt, nistgħux nirrepetu. All right. So we are rather busy because we take, as an admissions office, we take care of admissions into all our chair schools at different levels, at year 1 kindergarten, at year 2 kindergarten, at year 1 primary. Yes, we have somebody else now who we have managed to reach through our mobile and not through the studio's phone call. Phone, yes. So we will call this person and he will tell us what is his choice. Għanna xaħat li mar nexxinniex naqbduh mill-telefon tal-istudio u għalhekk issa ċempilnilu permezz tal-mobile u ħannaraw se tkun l-għażla tiegħu. Lodwa tajba Sur Farrugia? Hello? Hello, yes. Yes, għal Jamie x'inhi l-għażla tiegħek? No choice. All right, sir, grazie. Grazie, napprezza. No choice għal Jamie Farrugia. U issa ngħaddu għal 148 post għal Jan Azzopardi bla numru tal-applikazzjoni 4917. Yes, Lodwa tajba, signora, għal Jan, St. Benils għal Jan. Grazie, signora. St. Benils għal Jan u hekk wasalna fin-numru 149 tinċemplu lill-ġenituri ta' Matteo Balani Grima, ħannaraw x'inhi l-għażla tagħha. Yes, Lodwa tajba, signora. Bonġu għal Matteo. Della Sal għal Matteo. Grazie, signora. Grazie, napprezza. Good day. Wasalna fil-150 post. 150 post, ġifiri għamilna 3/4 tal-applikazzjoni, jew kważi 3/4 tal-applikazzjonijiet li għandna dolodu. Nagħmlu ftit iktar kuraġġ, qed inċemplu issa lill-ġenituri ta' Nick Azzopardi bil-numru tal-applikazzjoni. Yes, Lodwa tajba, signora. Bonġu. Għal Nick Sant'Agustin. Grazie, signora. Sant'Agustin. Yes, grazie. Sant'Agustin, St. Augustine, għal Nick Azzopardi u s-sedin inċemplu l-mama ta' Andres Duncan, numru Lodwa tajba, signora. Bonġu għal Andres. Della Sal għal Andres Duncan. U hekk imlejna paġna oħra, paġna 19 u ngħaddu għal paġna 20.
u għedin nċemplu l-ġenituri ta' Shane McIntyre. Shane McIntyre, numru tal-applikazzjoni huwa 5820 152 152 fil-rank order. Yes, l-odwa tajba, sinjura, għal Shane, li ma skola? St. Francis Imsida. Grazie, signora. Grazie St. Francis Imsida għal Shane McIntyre. U issa din inċemplu l-mama ta' Axel Mallija, numru tal-applikazzjoni 1588, rank order 153. Yes, l-odwa tajba, signora, għal Axel St. Benil. Yes, St. Benil taslima. Tajjeb, signora, grazzi. Napprezzaw, ekku St. Benil għal Axel Mallija wara li għamel sentejn hemmhekk kumbat jimxi għal Stella Maris Gżira. Issa ngħaddu għal Zek Camilleri. Sur Camilleri, l-għodwa tajba. Bonġu għal Zek. St. Benil Stella Maris, grazzi ser, grazzi. Dak kien is-Sur Camilleri għal Zek u issa ngħaddu għal Adam Giglio. Adam Giglio fil-rank order 155, 155. Numru tal-applikazzjoni 1735. Tinċempru. Yes, l-għodwa tajba, signora. Della Sala Ladim. Grazie, signora. Grazie. Della Sala Ladim Giglio. U issa ngħaddu għandna Adam ieħor, Adam James Zammit naħseb Degwara, fil-numru tal-applikazzjoni huwa 4736 u rank order 156, 156 in the rank order, Adam James Zammit Degwara. Naraw xa tkun l-għażla tal-ġeni. Yes, l-għodwa tajba, signora. Good morning, Aladdin. St. Ben Stella Maris. Grazie, signora, grazie, napprezzaw. St. Benil tal-Adam James. U issa ngħaddu għal Daniel Flayhive. Numru tal-applikazzjoni huwa 3650 u wasalna fil-post 157 fil-rank order. 157 on the rank order. Daniel Flayhive, l-application number 3650. Dal-waqt nkunu wkoll imxnejna paġna 20, ifisser li jkun baqa li biss 8 paġni oħra x'nimlew 8 paġni minn 28, ġifieri kważi nkunu għamilna żewġ terz, naħseb anzi prattikament għamilna diġà żewġ terzi tal-applikazzjonijiet. Tinċemplu propju bħalissa li l-ġenituri ta' Daniel Flayhive ħannaraw sa tkun l-għażla tagħhom. Yes, good morning. Good morning. Hi. For Daniel, choice of school? De La Salle it will be. Thank you, De La Salle for Daniel Flayhive. U issa ngħaddu għal Fabio Falzon bin-numru tal-applikazzjoni 158. Nara warajja l-lista tal-De La Salle, dan ifisser li l-iskola ta' De La Salle imtlew il-postijiet, ħanaraw it-tfal li ħajbdaw jattendu ġewwa De La Salle. Nibdew bl-ewwel wieħed li għażlu De La Salle kienu fin-numru 3 tal-rank order, LJ Frendo Vella Baldacchino, Daniel Jan Xkembri, Luca Mifsud, Mattias Kassar, Gianluca Kassar, Luigi Farrugia, Luigi Apap, Benjamin Farrugia, Zain Attard, Henry Christensen, Levi Tabone, Thomas Mikallef, Noah Paul Ajus, Matteo Stivala, Michele Vella Gera, Sebastian Mifsud, Luca Kassar, Zach Bonnici, Miguel Pac, Mark Manjon, Giorgio De Battista, Nick Darmanin Mikallef, Ikaj Bonnici Galia, Logan Xavier Bugeja, Julian Camilleri,
Lee Ratland Samut, Jack Leon Caruana, Jack Cristina, Michele Borch, David Pisani, Ben Kutajjar, Ben Mifsud, Luca Mikallef, Luca Mifsud Bonnici, Giuseppe Porcaro, Jake Abela Kraus, Morgan Manjon, Diron Abela, Luigi Gallia, Kai James Grima, Jude Borch, Liam Lowell Crockford, Noah Camilleri, Luca Mangani, Daniel Akanji, Gianluca Grima, Paolo Spagnol Gravino, Gianluca Borch, Jacob Cortiz, Esteban Gauci, Luca Camilleri, Matteo Balani Grima, Andres Duncan, Adam Giglio u Daniel Flejhajf. Dawn huma tfal li l-ġenituri tagħhom għażlu De La Salle u issa naraw ekku fis-sellim tliet skola oħra naqset daqsxejn l-għażla li intom kelkom. Tajjeb, dawn it-tfal issa jibdaw jattendu De La Salle, nfakkar li ma skejjel għad baqanna bil-postijiet li taraw anke intom fuq l-screens tagħkom li għad għandhom il-numri tal-postijiet disponibbli. Għanna l-St. Augustine, St. Augustine li l-ewwel jibda ġewwa il-Marsa mbagħad sekundarja qiegħda l-Pjeta taħt fejn qabel kellna St. Luke's Hospital. St. Benil's ġewwa Taslima mbagħad dak li jkun ikompli Stella Maris Gżira. Mbagħad għandna St. Francis Cospicua li hija wkoll għandha l-kindergarten tagħha li hija St. Francis Santa Lucia u mbagħad it-tfal is-subien il-qudiem ikomplu bħala skola bla kontinwità fi skejjel oħra tal-Knisja u għandna wkoll St. Francis Imsida li wkoll għandha l-kindergarten magħha fl-Imsida llum u s-subien ikomplu fi skola oħra tal-Knisja bil-kriterju ta' skola bla kontinwità. Sintendi l-bniet li jidħlu f'dawn l-iskejjel mbagħad l-żewġ skejjel ta' St. Francis għandhom il-vantaġġ li min għandu ħutu bniet jista' jidħlu hemmhekk ukoll tajjeb bil-kriterju tal-aħwa. Il-bniet mbagħad ikunu jistgħu jkomplu ġewwa St. Francis stess, St. Francis Taslima. Dawn huma l-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom. Tistgħu tagħżlu skola u tinkitbu fuq il-waiting list. Tistgħu ma tagħżlux skola tgħidulna no choice u tinkitbu fuq il-waiting list ukoll tajjeb. L-importanti huwa li dejjem tibqgħu disponibbli u tgħidulna x'inhi l-għażla tagħkom. Anke meta no choice minn intom ma tagħżlu l-ebda skola, napprezzaw li tikkomunikaw magħna u aħna nkunu nafu x'inhija x-xewqa tagħkom. Tajjeb, ħalli nkunu ċerti li ħadd huwa jinqabeż minħabba xi raġuni oħra li forsi dak li jkun ma jkollux kontroll fuqha. Aħna nifhmu li ġieli kellna anzi matul is-snin jinqalaw inċidenti u affarijiet li wieħed ma jkunx jobsorhom, ma jkunux fil-programm tiegħu u ma jkunx jista' jikkomunika magħna. Għalhekk aħna ninkwetaw ma neħdux gost li jinqabeż xi ħadd u nibqgħu ninsistu nitħabtu sakemm aħna naqbdukom. Dejjem fil-limiti tal-possibbli. Il-notar jitlob il-notar sabiex jakkumpanja lil kollegi li qegħdin fl-studio minn fejn qegħdin iċemplulkom. Aħna in the meantime qegħdin nistennew sabiex nikkomunikaw mal-ġenituri ta' Fabio Falzon fin-numru 158. Tajjeb, jiena wasalt fil-paġna 20, baqgħanna 8 paġni oħra wara dina. Kollox għandna llum applikazzjonijiet 215 jekk min issejjer żball. Sewa 215, ġifieri jekk mis-60, 60 u mela jibqa' 40, 55. Baqa' ninqas minn 60 applikazzjoni aħna x'nagħmlu 60 applikazzjoni bil-minuta kull wieħed ifisser kważi siegħa oħra li aħna għandna kollegament magħkom tajjeb. Nispera li m'għandhomux daqshekk siegħa oħra. Nispera li forsi f'45 minuta oħra aħna nikkonkludu din it-trasmissjoni. Fl-aħħar ta' trasmissjoni wkoll inlaqgħakom mal-nies li qegħdin iċemplulkom minn ġewwa l-istudio. Hawnhekk ma' ġenbi wkoll għandi nies oħra, għandi l-notar Robert Aquilina li kif għadkom kif smajtu sejħulu
biex jgħinhom naħseb jien f'xi domanda li jinqalat u għandna wkoll il-Miss Diane Merċi li tikkopja l-ismijiet fuq il-listi tal-iskejjel u Sur Gejtu Farrugia li qed jittajpja l-għażliet tagħkom fuq il-databases tagħna li jgħinuna biex inżommu organizzat dan il-proċess fit-dħul tal-iskejjel tal-Knisja. Jiena nieħu l-opportunità biex nirringrazzja l-diversi kollegi u speċjalisti li għandna fid-diversi oqsma li jgħinuna sabiex dan il-proċess jaħdem. Proċess li jitlob daqsxejn input minn speċjalisti differenti, minn jgħinna fin-naħa tal-computer, minn jgħinna fuq in-naħa tal-komunikazzjoni tagħna mal-website tajjeb biex isiru l-applikazzjonijiet pereżempju, hija speċjalizzazzjoni għalija sabiex intom stajtu tagħmlu l-applikazzjoni tagħkom minn fuq il-website mingħajr ma toqgħodu tiġu f'xi post u toqgħodu fil-queue biex tapplikaw. Jiena niftakar ħafna drabi queuijiet wara l-bibien tal-iskejjel biex wieħed imur japplika tajjeb kien jiġi bid-dokumenti u bil-ħlas u joqgħod jistenna sakemm issir jikteb il-lun fil-ħinijiet tagħkom mid-djar tagħkom stess tistgħu tagħmlu l-applikazzjoni tagħkom. L-iżvilupp kbir li sar kemm fit-teknoloġija u anke iktar u iktar minħabba il-limiti wkoll li ħoloq dan il-kondizzjoni tal-COVID li ma stajniex niltaqgħu ma' xulxin u allura propjament imbuttana, konstrinġina, ġalna sabiex immorru iktar online. Tajjeb, nittama li m'għandumux ma nkunu f'komplikazzjoni f'komunikazzjoni ma' Fabio Falzon, ma' ġenituri tiegħu wasalna fin-numru tal-applikazzjoni 158. Numru tal-applikazzjoni huwa 5747. Fabio Falzon nittama li għandna l-ġenituri tiegħu fuq il-linja ħalli jgħidulna l-għażla tagħhom. Waraj għandna lil Luca Izzo, numru 159. Luca Izzo huwa l-aħħar wieħed li għandi fil-paġna 20. Tajjeb, u nittamaw li nippruvaw naqbdu daw il-ġenituri ħan naraw x'inhija l-għażla tagħhom. Tajjeb, nirrepeti dak li kont ngħid ftit ilu li dawn l-iskejjel dejjem qegħdin jinvestu wkoll fl-iżvilupp tal-edukazzjoni tat-tfal. Dawn is-sentej ukoll sar ċertu żvilupp minħabba li kellu jsir ħafna akkomodament, aġġustament sabiex isiru kemm il-lezzjonijiet online, anka minħabba l-ispazji li kienu neċessarji minħabba il-COVID, kellna nintroduċu l-distanza soċjali anka fil-klassijiet, kellna diversi klassijiet li ma kinux kbar biżżejjed biex klassi ta' 24 tifel u jew 24 tifla jibqgħu dejjem f'dik l-istess klassi għalhekk kienu neċessarju li jinqasmu f'żewġ tikmamar. Is-sena l-oħra kellna diversi skejjel li it-tfal kienu jidħlu ġimgħa l-iskola u ġimgħa jibqgħu id-dar jew ġurnata d-dar u ġurnata l-iskola. Dejjem minħabba din il-problema tal-ispazju. Dan il-COVID ukoll ġab ħafna restrizzjonijiet, pereżempju l-ħarġijiet li jorganizzaw l-iskejjel u li tant huma ta' edukattivi għat-tfal barra li huma rekreattivi wkoll dak li kun jieħu gost jkollu daqsxejn bidla fil-programm ta' kuljum, imma huma wkoll ħafna wkoll edukattivi. Naħseb jien il-koll kemm aħna nirrealizzaw li ma nistgħux nitalmu kollox mill-klassi, minn teacher u minn fuq il-bank tal-iskola, imma ħafna edukazzjoni, ħafna informazzjoni, ħafna anka kapaċitajiet u ħafna skills nitalmuhom permezz tal-ħruġ tagħna li niltaqgħu ma' ħaddieħor u hekk inkomplu dejjem nikbru u nkabbru l-orizzonti tagħna. Konna ftit ilu wkoll konna din nitkellmu fuq diversi aspetti tal-edukazzjoni li l-edukazzjoni mhijiex biss li wieħed ikollu ħafna informazzjoni imma wkoll li wieħed ikun jaf jirrelata mal-oħrajn. Li jikber spiritwalment xi ħaġa li pereżempju l-bieraħ semmew ħafna il-kapijiet tal-iskejjel li joffru dan is-servizz ukoll din il-formazzjoni spiritwali sabiex it-tfal ma jikbrux biss akademikament jew fiżikament imma anke wkoll spiritwalment u moralment. Huwa importanti ħafna li aħna nikbru wkoll f'dawn l-aspetti.
jiena niftakar li, per eżempju li kien jingħata dwar, per eżempju, n-nazisti fil-bidu tal-din is-sessjoni tagħna magħkom fakkartkom fil-qaddis li ħajġi ddikjarat propju nhar il-ħadd li ġej Titu Brandsma fi żmien it-tieni gwerra dinjija. Meta kellna n-nazisti nies Ġermaniżi, ħafna minnhom ukoll il-kbarat fosthom kienu nies ta' kultura kbira, imma ta' morali fqira, ta' morali li ma kienx tirrispetta lill-bnedmin, ma tagħtix każ tal-oħrajn, ma tagħtix każ tal-luġieħ, tal-tbatija, tas-sofferenza, tal-inġustizzji li kienu qegħdin isiru. Aħna huwa importanti li nikbru f'dawn l-affarijiet għaliex l-inġustizzja, l-gwerer u dawn nuqqasijiet kollha li jġibu tant batija u tant ħsara u tant mewt ukoll fil-distruzzjoni f'kullum kien huwa kollu frott ta' nuqqas ta' edukazzjoni morali u spiritwali. Ma nistgħux nippretendu li jekk nagħmlu biss dak li huwa akademiku li huwa sabiħ, interessanti u tajjeb, imma b'dak biss ma bil-fors li jkollna bnedmin sħaħ. Bniedem sħiħ aħna nixtiequ li l-bnedmin kollha kemm aħna nkunu bnedmin sħaħ, nikbru fil-kapaċitajiet kollha tagħna lill-bambin tagħna bħala bnedmin. Dawk intellettwali, dawk spiritwali, dawk fiżiċi, dawk anka relazzjonali, dawk li kif inġibu ruħna mal-oħrajn tajjeb, anka dawk organizzattivi kif norganizzaw lilna nfusna u ngħinu is-soċjetà u nikkontribwixxu għas-soċjetà. Kont tinsemmi wkoll dal-Titu Brandsma li kien ukoll bniedem li barra kien akademiku kbir għax propju kien jaħdem propju ġewwa l-università. Yes. Għandna Sinjura Falzon, l-Odwa tajba. St. Augustine College Al Fabio. Grazzi, Sinjura. Grazzi, babaj. St. Augustine Al Fabio Falzon, dak huwa l-158, issa wasalna għal 159 post, 159. Yes, l-Odwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Luka. St. Benil Stella Mares għal Luka. Grazzi, Sinjura. Grazzi. U jien nifraħ għax imlejt paġna 20 li ħanaddija bil-qalb lill-notar biex jiċċekkjani jara li għamilna kollox sewwa tajjeb għax faċli li tiżbalja u fin-natura tagħna l-bnadmin li aħna niżbalja u anke hemm proverbju li jgħid li għalkemm aħna fin-natura tagħna tal-bnedmin li niżbalja huwa diaboliku huwa tax-xitan li wieħed jibqa' fl-iżbal tajjeb biex niżbaljaw. Paċenzja, naraw kif nikkoreġu, imma l-inqas ma nibqgħux fl-iżbal, nikkoreġu lilna nfusna u nimxu l-qudiem. Tinċemplu lill-ġenituri ta' Isaac Aġus fin-numru 160. Tajjeb, kont qed ngħid xi ħaġa l-ewwel dwar il-formazzjoni u l-edukazzjoni li ma tix tkun biss dik akademika imma tittilħaq aspetti oħra u wieħed irid ikollu anke l-valuri l-Odwa tajba, Sinjura. Yes, għal Isaac. St. Benil's għal Isaac. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Benil's għal Isaac Aġus u hekk għamilna l-għażla tal-160. So, mela, l-edukazzjoni trid tkun ukoll edukazzjoni fil-valuri, valuri ta' ġustizzja, ta' mħabba, ta' ġenerosità, ta' li nkunu sodi wkoll fil-għażliet tagħna li ma nċedux, inċedu fejn hemm bżonn, nkunu flessibbli. Yes, l-Odwa tajba, Sinjura. Good morning. St. Benil for David. Yes, thank you. L-edukazzjoni trid tkun anka li nikbru f'ċertu flessibilità. Ma nkunux riġidi, l-lum is-soċjetà l-ħajja tagħna tal-lum titlob iktar flessibilità forsi iktar minn qabel. Tajjeb li wieħed ikun flessibbli, però m'għandniex nitilfu wkoll ċertu valuri u ċertu fermezza f'dak li huwa essenzjali u prinċipali fil-gwida tagħna, tajjeb fil-ħajja tagħna. Bħalissa din inċemplu l-ġenituri ta' Jack Vella fil-post numru 162. Numru tal-applikazzjoni ta' Jack Vella huwa 3708.
Tamaw li dal-waqt inkonna l-dawn il-ġenituri maħna. Sawa, mela l-edukazzjoni tilħaq il-ħafna aspetti tal-personalità tagħna. Xi ħaġa li l-kapijiet tal-iskejjel tagħna nfasizzaw kemm il-bieraħ fil-laqgħa li kellhom magħkom il-ġenituri, jiena kont preżenti anke f'laqgħat oħra li kellna ma' ġenituri oħra bħalissa diġà għamilna laqgħat mal-ġenituri tal-subien li diħlin fl-ewwel sena sekondarja, anke mal-ġenituri tat-tfal bniet li diħlin fl-ewwel sena sekondarja, u kollha kemm huma enfasizzaw l-importanza ta' edukazzjoni holistika li tilħaq l-aspetti kollha tal-personalità tagħna l-koll u li l-koll kemm li t-tfal jikbru kollha f'dawn l-aspetti u mhux f'wieħed jew fl-ieħor u jiġu traskurati xi wħud minn dawn l-aspetti tal-personalità tagħna. Importanti wkoll li t-tfal ikollhom esperjenzi barra mill-iskola tajjeb, speċjalment la jikbru. Yes, Lodwa tajba. Lodwa tajba Survella. Alġek. Santu Agustin, grazzi sir. Grazzi, thank you. Saint Agustin al Santu Agustin al Jack Vella 162, nitkellmu fuq Santu Agustin li fl-aħħar għalkemm kien mill-Nord Afrika spiċċa ġewwa Milan fejn kien hemm ommu wkoll saħat li għadda ħajtu bħala żagħżugħ ma kienx miġbur ħafna u mbagħad ukoll grazzi għat-talb u l-perseveranza u l-imħabba kbira ta' ommu wkoll sab il-mulej u sab ukoll il-valuri u l-ħajja tiegħu. Mbagħad meta kiber sar bniedem li ddedika ħajtu mbagħad għall-Knisja u minn wieħed li ma kienx iħabber rasu xejn mill-Knisja spiċċa biex ukoll kien wieħed mill-orrief u mill-isfijiet l-aktar magħrufa tal-Knisja. Sant Agustin li minn Nord Afrika spiċċa ġewwa Milan fin-nord tal-Italja. Niftakru wkoll li ommu kienet Santa Monika li tant kienet tħobb u tixtieq il-konversjoni tiegħu xi ħaġa li mbagħad ġrat ukoll u kienet naħseb ta' sodisfazzjon kbir għalija. Aħna wkoll għandna din ix-xorti li wkoll għandna lill-Patrijiet Agostinjani għaw Malta tajjeb li wkoll għandhom dina l-iskola ġewwa l-Marsa u anke ġewwa. Good morning. Good morning. Saint Francis Msida. Thank you. Bye. Saint Francis Msida. Għal-Ixan, numru 163 u sanaddu għal Jean Bonello 164 ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu, il-numru tal-applikazzjoni ta' Jean hija 6101. Tajjeb. Ekku. Nitkellmu fuq il-formazzjoni mela kif għandha tkun holistika u sabiex anka tikkontribwixxi u tagħti każ anka tal-bnedmin l-oħra. Maħna ma ngħixux waħedna, mhux kulħadd għandu l-istess opportunitajiet fil-ħajja min għandu jinsab f'pożizzjoni iktar vantaġġuża u ħadd ieħor wieħed. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, St. Augustine College għal Jean Bonello, St. Augustine College. Għal Jean Bonello. 164. Ftakar li jkolli ngħid jiena li l-ewwel kulleġġ li St. Augustine College huwa wieħed mill-eqdem kulleġġi li għandna f'Malta mill-ewwel eqdem skejjel tal-Knisja. U jkolli ngħid li fil-bidu tiegħu kien ġewwa Ħaltarxien. Yes, l-għodwa tajba. Bonġu. Għal Lukas, Sinjura. Sant Agustin għal Lukas. Grazzi, Sinjura. St. Agustin għal Lukas Gauci, dak kien l-applikant numru 165 place, Lucas Gauci. Now we are calling the applicant number 166,
application number 3480. Yes, Lodwa tajba, Sinjura. Hello. Al-Nick. Sant'Agustin, grazie Signora, grazie Sant'Agustin al Nick Kauki, skużawni, Nick Kauki. Dal-waqt imlejna paġna oħra. Luka Bsajla, s-sedin ċemplu ġenituri ta' Luka Bsajla, numru 167 fil-rank order u numru tal-applikazzjoni 5887. U jiena wasal biex nimlaw kol paġna 21. Lodwa tajba, Sinjura. Hello, yes, Luka. St. Benils. Grazie, Sinjura. Grazie lilek ukoll, grazie, ġurnata tajba. St. Benil tal-Luka Bsajla u jiena imlejt paġna 21, naddija l-notar u naddu issa l-paġna 22 nitinsejħu l-ġenituri ta' Noah Borg. Noah Borg li uġib il-numru 168 fil-rank order, 168 on the rank order, Noah Borg, application number 3618, numru tal-applikazzjoni 3618. Lodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Noah Borg. Sant'Agustin, grazie Signora. Grazie, bye bye. Sant'Agustin għal Noah Borg u sanaddu għal Brandon Lee Camilleri. Rank order. Yes, Lodwa tajba, Signora. Bonġu għal Brandon. Sant'Agustin, grazie Signora. Grazie nilek ukoll. Sant'Agustin għal Brandon Lee Camilleri u sanaddu għal ġenituri ta' Gabriel Briffa fil-numru 170, tajjeb, naraw xinija l-għazla tagħhom. Konna din ngħidu li kont ngħidilkom xi ħaġa fuq Sant'Agustin, quote li darba qrajt ta' Sant'Agustin hija li meta wieħed ma jivvjaġġax jisu bħal xi ħadd li qara ktieb wieħed biss. Meta aħna nivvjaġġaw jisna bħal xi ħadd li qara ħafna kotba, naraw ħafna postijiet, dejjem nitalmu nkabru l-orizzonti u kemm hija ħaġa sabiħa li llum ħafna drabi wkoll l-edukazzjoni, l-formazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ tagħna, it-tfal tagħkom, tinkludi wkoll dawn l-esperjenzi barra minn Malta, jiltaqgħu ma' tfal oħra, ma' żgħażagħ oħra u jgħixu anke ftit ta' żmien barra minn pajjiżhom. Anzi llum kważi ngħid li ħafna minnhom xi ħut minnhom qed jibqgħu jgħixu barra. Jagħmlu kuraġġ u ma jsibux bi kbira li jibqgħu jgħixu barra. Is-Sinjura Briffa l-għodwa tajba, bonġu għal Gabriel, St. Benilde għal Gabriel Briffa. Tajjeb, u naraw ħafna hekk minn daw iż-żgħażagħ, speċjalment hekk kif ikunu waslu fil-iskola post-sekondarja, jkunu għalqu dawk is-16 sena, jkollhom daw l-esperjenzi barra minn Malta u xi ħud minnhom jibqgħu propju jistudjaw u anke jispiċċaw jaħdmu jgħixu barra minn pajjiżna. Illum anke l-għodwa tajba, Sinjura. Hello. Yes, għal Julian. St. Agustin għal Julian. Grazie, Signora. Grazie, good day. St. Agustin għal Julian Spiteri u wasalna fil-rank order 172. Qed inċemplu l-ġenituri ta' Jack Thomas Barbara, numru tal-applikazzjoni 1140. 1140 is the application number of Jack Thomas Barbara, rank order 172. Tinċemplu l-ġenituri tiegħu ħannaraw x'inhi l-għażla tagħhom. Tajjeb, mela din l-edukazzjoni u l-formazzjoni li llum qed twassal għal iktar kuntatti fid-dinja internazzjonali, tajjeb.
Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Ops, tlifna l-Sinjura waqat il-linja. Nieħdu paċenzja u nerġaw nċemplula. Ftit naslu wkoll, ħannaraw kemm il-ħin li sar bħalissa propju ma l-offsinar u kwart, issa flok nibqa' ngħidilkom il-għodwa tajba ngħidilkom il-wara l-offsinar it-tajjeb għax it-tiġiġa fuq in-nar u l-offsinar daq. Nerġaw nċemplu l-Sinjura Jack, il-mama ta' Jack Thomas Barbara kienet fuq il-linja magħna u sfortunatament waqgħet il-linja. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura, u għarra f'sinar it-tajjeb issa. U hello għal Jack. Jack Thomas St. Augustine. Thank you, Sinjura. Thank you. St. Augustine għal Jack Thomas Barbara. U s-sedin ċemplu l-mama ta' Luke Vella. Il-mama ta' Luke Vell. Yes, Lord, war of Senar tajjeb, Sinjura. Għal Luke. Santu Ustin, grazzi, Sinjura, grazzi na apprezzata, grazzi. Santu Ustin għal Luke Vella. U s-sedin ċemplu l-ġenituri ta' Gabriel Portelli. Gabriel Portelli. Bil-numru tal-applikazzjoni 3370, rank order, yes, Lord, warf sinar it-tajjeb, Sinjura. Hello, yes, għal Gabriel. St. Augustine, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. St. Augustine għal Gabriel Portelli u s-sanaddu għal Ethan Xiberraz. Numru tal-applikazzjoni 6019, rank order 175, ifisser li baqanna 25 u 15, 30, 40 applikazzjoni. Lord Warsenar tajjeb, Sinjura. Yes, skola Alitin Sant'Agustin. Grazzi, Sinjura. Grazzi, St. Augustine, St. Augustine, Alitin u jinimlejt paġna 22 naddu għal paġna 23. Fu l-ewwel tal-paġna għandi l-Nathan Joseph Gatt. Numru tal-applikazzjoni 5464. Rank order 176. Rank order. Yes, Lord Warfsenar tajjeb, Sinjura. Yes, għal Nathan, St. Bened għal Nathan, grazzi, Sinjura. Thank you, St. Bened għal Nathan, u s-sanaddu għal numru tal-applikazzjoni 5451, Gianni Alberto Bartolo, rank order 177, tajjeb. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Nirringrazzjakom dejjem tal-kooperazzjoni tagħkom. Yes, warf sinar tajjeb, Sinjura. Yes, Santu Ustin. Grazzi, Sinjura, grazzi. Grazzi, Santu Ustin għal Gianni Alberto Bartolo. U s-sanaddu għal Mason Magro. Numru tal-applikazzjoni 5363. Rank order 178, rank order. Tinċemplu l-mamma ta' Mason Magro, numru tal-applikazzjoni 3613. Ekku daw it-tfal li għadhom feta zaħira ta' 4-5 snin tajjeb, pero li ftit dejjem jikbru u jizviluppaw. Warraf sinar tajjeb, Sinjura. Good afternoon. Al Mason, St. Augustine. Tajjeb, grazzi, Sinjura. Tajjeb li najdu kol kelma dwar l-importanza tal-parteċipazzjoni ta'kom fl-edukazzjoni ta' tfal, l-interess ta'kom, support ta'kom ta' tfal, anka li staqsuhom x'inhu ma jagħmlu, x'inhu jiġri ġewwa l-iskola mingħajr ma tiffittawhom. U ta' inkoraġġament ħafna għat-tfal jaraw l-interess tagħkom jagħmlu iktar kuraġġ u jkomplu dejjem mixin il-qudiem.
Yes, Warf Senar it-tajjeb, Sinjura. Al Matteo. Sant'Agustin al Matteo. Grazzi, Sinjura. Mill-Arza Sema. Grazzi. Matteo Aquilina. 179 ifisser li issa wasalna fil-rank order 180. Għanna lil Michele Portelli, il-numru tal-applikazzjoni 4341. Tajjeb, wasalna fil-180 ifisser 24-35 applikazzjoni oħra. Għanna namluhom finqas minn 30 minuta. Nirringrazzjakom li għadkom is-segwuna, inna li bdejna mid-9:30 risqin lejn in-nofsija dan ifisser li jkunu għaddew 3 sigħat u xejn 3 sigħat li jilna online u li qegħdin f'din is-sessjoni fejn intom qegħdin tagħmlu l-għażliet tagħkom. Għandna 215 l-applikant li qegħdin tagħmlu l-għażla tagħkom. Kollu ħadd ikkjujat wieħed wara l-ieħor u bil-kooperazzjoni tagħkom u tal-ħidma tan-nies li għandna fl-uffiċċju ta' dħul mixjin pass b'mod organizzat u anka b'ritmu tajjeb ħafna binqas minn applikant kull minuta. Grazzi ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom. Bħalissa qegħdin inċemplu lil mamma ta' Michele Portelli, numru fir-rank order 180 u numru tal-applikazzjoni huwa 4341. I would like to thank all of you for your perseverance in following us. It has been 3 hours now that we have been online and pursuing this task of listening and asking each one for his choice of school, everything in an organized manner. Thanks to everybody's cooperation, and I would like also to thank the people in the office for admissions and Father Mark Alul, who comes from the seminary and who every year comes to support us also in this process. Also next to me I have the notary, Dr. Robert Aquilina, who supports us also by his presence here and makes sure that we are doing everything correctly. He certifies all our documentation, and I appreciate really that he patiently is with us. Michele, Signora Portelli, yes, Sant'Agustin. Grazie, Signora. Grazie, bye-bye. Sant'Agustin għal Michele Portelli u issa din inċemplu l-ġenituri ta' Aiden Xkembri. Yes, Warf Senar it-tajjeb, Signora. No choice. Grazie, Signora. Ta' napprezza. Grazie. Bye-bye. No choice u napprezza li Signora xorta ħadet l-inkarigu koll li twieġeb it-telefonata tagħna u tgħidilna li mittażel l-ebda skola. L-informazzjoni li għandi hija li t-tifel tagħha ġiġa qiegħed fi skola tal-Knisja u se jibqa' jattendi fl-istess skola. Issa wasalna fil-post numru 182 post, qegħdin inċemplu lil mamma ta' Nick Grima u yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, Saint Augustine għal Nick Grima. Grazie, Sinjura. Grazie. Sant'Agustin għal Nick Grima, 182 post. U issa din inċemplu lil-mamma ta' Luka Xwireb, numru tal-applikazzjoni 5096. U jiena wasaltaw biex nimla paġna 23 minn 28. Dejjem risqin lejn it-tmiem ta' din is-sessjoni magħkom. Tajjeb u wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, good afternoon. Għal Luka St. Benilde. Grazzi, Sinjura. Grazzi St. Benilde. St. Benilde għal Luka Xwireb, numru tal-applikazzjoni 5096 u hekk kien dak il-183. Jiena mlejt paġna oħra ngħaddija lin-notar u nibda paġna 24.
Issa jmissna dak li għad fil-rank order 148. Wara nofsinhar it-tajjeb. Hello, Al-Eaton. St. Augustine Al-Eaton. Grazie, signora. Grazie, good afternoon. Good afternoon. Wara nofsinhar it-tajjeb għal Eaton Bartolo, Ariolo, skużawni, Eaton Ariolo, 184. Issa ngħaddu għal dak li għad fil-post 185. Eaton Buġeja. Jien niskanta kif kultant, yes. Wara nofsinhar it-tajjeb, signora. St. Augustine Al-Eaton Buġeja. Yes, grazie signora, grazie, grazie. Osservazzjoni li nagħmelek meta nara dawn l-ismijiet ta' spiss jiġri li jkollna wara xulxin tfal li għandhom l-istess isem. Per eżempju, se kellna l-Eaton Riolo u għandna l-Eaton Buġeja, però kellna oħrajnek l-istess isem u jiġu propju wara xulxin. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sur Boħaġar, Sant Agustin. Yes, grazie sir, grazie lilkom ukoll. St. Augustine, Sant Agustin, għal Sebastian Boħaġar Farrugia u issa din ngħaddu għal 187. Numru tal-applikazzjoni 5809 tinċemplu lill-ġenituri ta' Adam Mikallef. Naraw x'inhi l-għażla ta' dawn il-ġenituri. We are now in rank order 187, application number 5809. Wara nofsinhar tajjeb, Sinjura. Sant Agustin għal-Adam. Grazzi, Sinjura. Grazzi, bye-bye. St. Augustine, Sant Agustin għal-Adam Mikallef u tista' nċemplu l-ġenituri ta' Gianluca Federici. Numru ta' rank order 188. Good afternoon. Hello. Yes. Good. Yes. Your choice? No choice. Okay. Thank you. I understand. Thank you. No choice għal Gianluca Federici u issa ngħaddu għal 189 post għandna lil Gabriel Vella Xkembri. Il-numru tal-applikazzjoni 3609 189 rank order. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Good afternoon. Għal Gabriele Sant Agustin. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Augustine għal Sant Agustin għal Gabriele Vella Xkembri u issa ngħaddu għal Jack Kassar li għandu n-numru 190 fir-rank order u numru tal-applikazzjoni 3874. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. St. Benils. Grazzi, Sinjura. Thank you, you're welcome, Sinjura. Grazzi. St. Benil tal Jack Kassar u sanaddu għal dak li għad fil-rank order 191, numru tal-applikazzjoni 3723, Thomas Sammut Mikallef. Tinċemplu l-ġenituri tijaw u għal-axar wieħed li għandi fil-paġna 24. Wara l-ofsinar it-tajjeb, Sinjura. Wara l-ofsinar it-tajjeb. Hello. Sinjura Sammut Mikallef. Waqt il-linja ma jimportax, nerġaw nċemplu l-Sinjura Thomas Sammut Mikallef li kienet maħna fuq il-linja u sfortunatament kena il-linja li ħallitna. Nfakkar li l-iskejl li tistaw tanżlu minnhom huma St. Augustine, St. Benilde, St. Francisco Spiqua u St. Francis Imsida. Aħna risqin dejjem lej it-tmiem, issa baqanna Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Thomas St. Benilde. Grazzi, Sinjura.
Grazzi, Sinjura. Għana St. Benel tal-Thomas Samut Mikallef u għekkim lejna paġna oħra, dik kienet paġna 24, naddu għal paġna 25, Zek Zammit. Numru tal-applikazzjoni 1973 u rank order 192. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, għal Zek Sant'Agustin, grazzi Sinjura, grazzi, lilkom ukoll, grazzi. Napprezzaw tal-kooperazzjoni tagħkom. Issa din inċemplu lill-mamma ta' Benjamin Alexander Gatt, numru tal-applikazzjoni 5534 u rank order 193, 193 in the rank order, Benjamin Alexander Gatt. Which school, Mrs. Gatt? St. Augustine. Grazie, Signora. Grazie. Thank you, St. Augustine. Ecco, issa tinċemplu lil... All right, għanna skola oħra l-imtliet, mela għanna Sant'Agustin l-imtliet, għanna raw li mumma tfal li ħajibdaw jattawdilna l-skola. Għanek jew risqinu kol lejn it-tmim ta' din il-lista. Għanna ftit iktar minn xi 20 applikant li rridu naraw. Naraw li mumma tfal, ir-reġija tina l-lista, ekku, naraw fuq l-screen warajja, ekku, naraw mumma tfal li ħajbdaw jattendu l-iskol kolleġ ta' Sant'Agustin ġewwa il-Marsa. Noah Farrugia, Carlisle Borch, Lincoln Ajus, Jan Kumbo, Samuel Gallia, Jaden Cilia, Tom Harry Zammit, Jack Zarp, Luca Magri, Sebastian Caruana, Noah Gauci, Luca Farrugia, Carl Spiteri Lucas, Michael Rapinet, Melchior Pac, Luca Charles Vella, Jacob Schembria Gius, Nick Azzopardi, Fabio Falzon, Jack Vella, Jean Bonello, Jean Bonello, Lucas Gauci, Nick Kauki, Noah Borch, Brandon Lee Camilleri, Julian Spiteri, Jack Thomas Barbara, Luke Vella, Gabriel Portelli, Ethan Shiberras, Gianni Alberto Bartolo, Mason Magro, Matteo Aquilina, Michele Portelli, Nick Grima, Ethan Riolo, Ethan Bogeja, Sebastian Buhajar Farrugia, Adam Mikallef, Gabriel Vella Xkembri, Zeg Zammit u Benjamin Alexander Gatt. Dawk huma tfal li ħajibdew jattendu il-kulleġġ ta' Sant'Agustin. Issa ngħaddu għal dak li qiegħed fil-numru 194, 194 on the waiting list. The parents of Shimeng Wu. Application number 5021. Hopefully we'll get... Yeah. Yes, good afternoon. St. Benald. Grazie, sir. Grazie. St. Benald għal Shimeng Wu. U issa ngħaddu għal Benjamin D'Amato, numru tal-applikazzjoni 1374 u rank order 195, 195 on the rank order. U tinċemplu l-ġenituri ta' Benjamin D'Amato. Tajjeb, il-reġija tlifna għanna xejn problema da' xejn bl-screen saw għadha tidher il-lista ta' dawk li tfal li nkitbu ta' Sant'Agustin u pero tlifna wkoll mill-ġnub kemm għandna postijiet fl-iskejjel u l-lista tal-ismijiet. Pero nfakkar li din il-lista tal-ismijiet li jiena qed insegwi wkoll ippubblikajnija xi ġranet ilu fuq il-website dejjem fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fil-website knisja.mt jew bl-Ingliż church.mt tajjeb. Hemmhekk issibu ħafna informazzjoni dwar dan il-proċess ta' dħul, issibu regolamenti li fihom id-dettalji kollha. U ħafna listi ta' dawk li diġà applikaw. Anka ta' dawk li applikaw bl-ewwel kriterju, ġifieri prinċipalment ikunu l-kriterju tal-impjegati u tal-aħwa. Unsibuhom ukoll skola. Wieħed ikun jista' jara f'liema skola dawn it-tfal inkitbu għalhekk kif il-postijiet naqsu għaliex fir-regolamenti ta' dħul meta nippubblikawhom f'Novembru
aħna nagħtu n-numru li jtuna l-iskola kemm għandhom postijiet disponibbli, imma dawn il-postijiet mill-ewwel jibdew jonqsu hekk kif jibdew japplikaw it-tfal ta' l-aħwa u tal-impjegati tajjeb. Għalhekk biex nagħtu sodisfazzjon aħna ta' fejn mhux sparixxew imma daw il-postijiet jew imbelgħathom l-arja imma li ġew okkupati minn tfal oħra li b'dawn il-kriterji tal-aħwa u tal-impjegati. Nippubblikaw din il-lista li tinsab ukoll fuq din għall-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Hemm ħafna informazzjoni għaliex kif għadna qabel ukoll il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja jinvolvi diversi livelli ta' dħul. Sewa l-ewwel sena kindergarten, it-tieni sena kindergarten, it-tielet l-ewwel sena primarja, għal-bniet il-raba sena primarja u nerġaw l-ewwel sena sekondarja. Dejjem għas-subien u għal-bniet tajjeb. Barra daw il-livelli f'Malta kollha neħdu ħsieb ukoll idħul fil-iskejjel ta' Għawdex. Fl-ewwel sena kindergarten għall-iskejjel ta' Għawdex u fl-ewwel sena primarja għall-iskejjel ta' Għawdex. It-tfal ma jkunx hemm għall-tieni sena kindergarten ġewwa Għawdex u lanqas għall-ewwel sena primarja għaliex it-tfal jibqgħu jimxu minn sena għal sena tajjeb u kollha jiftħu nsertaw mhux bħal ta' Malta l-iskejjel ta' Għawdex kollha jiftħu fl-ewwel sena kindergarten. Aħna Malta l-iskejjel tal-kindergarten mhux l-iskejjel għandhom il-kindergardens, xi wħud għandhom l-ewwel sena kindergarten, xi wħud għandhom it-tieni sena kindergarten, speċjalment ħafna mill-iskejjel tal-bniet għandhom it-tieni sena kindergarten, mentri dawk tas-subien bħalma qed naraw illum jiftħu ħafna minnhom fl-ewwel sena primarja. Ħafna daw l-iskejjel li jintom kontu għadin tażlu minnhom. Id-De La Salle, is-St. Augustine, is-St. Benedict, St. Paul's Missionary College, is-seminarju, dawn kollha skejjel li m'għandhomx il-kindergarten sewwa huma kollha skejjel tas-subien li m'għandhomx il-kindergarten, mentri ħafna mill-iskejjel tal-bniet għandhom tal-inqas it-tieni sena kindergarten. Għandna xi skejjel u mbagħad li għandhom il-livelli kollha tajjeb. Yes. Eve, all right. Mela, tjajdu li kellna xi problema teknika fil-lista tal-ismijiet ta' tfal li ġew mniżla ta' St. Augustine, inqabes xi tifel, ħanerġa' naqra l-lista kollha biex hekk issa ikolkom rekord ta' komplut sħiħ ta' tfal kollha li illum għażlu li jinkitbu ġewwa St. Augustine. Ħanerġa' naqra l-ismijiet ta' dawn it-tfal li mis-sena d-dieħla ħajibdew jattendu l-iskola ta' St. Augustine ġewwa il-Marsa. Noah Farrugia, Carlisle Borg, Lincoln Aġus, Jan Kumbo, Samuel Gallia, Jaden Cilia, Tom Harry Zammit, Jack Zarb, Luca Magri, Sebastian Caruana, Noah Gauci, Luca Farrugia, Carl Spiteri Lucas, Luigi Andolfi, Michael Rapinet, Melchior Pac, Luca Charles Vella, Jacob Schembri Agius, Nick Azzopardi, Fabio Falzon, Jack Vella, Gian Bonello, Lucas Gauci, Nick Kauki, Noah Borg, Brandon Lee Camilleri, Julian Spiteri, Jack Thomas Barbara, Luke Vella, Gabriel Portelli, Ethan Xiberras, Gianni Alberto Bartolo, Mason Magro, Matteo Aquilina, Michele Portelli, Nick Grima, Ethan Riolo, Ethan Bugeja, Sebastian Bohajar Farrugia, Adam Mikallef, Gabriel Vella Schembri, Zach Zammit u Benjamin Alexander Gatt. Dawk huma tfal li ħajbdew jattendu St. Augustine is-sena d-dieħla, jiddispjaċina daqsxejn ta' dak li konvenjent ħadilna ftit tal-ħin, però problema solvit ukoll, issa inkomplu bil-proċess. Aħna wasalna fil-numru 195 skont ir-rank order, tinċemplu l-ġenituri ta' Benjamin D'Amato
numru tal-applikazzjoni 1374. Wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura, għal Benjamin St. Benil għal Benjamin, grazzi Sinjura. U issa ngħaddu għal Jan Kassar, numru 196 fuq il-rencorder, numru tal-applikazzjoni 4851, ħanaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. Tajjeb, mela nfakru li mela, yes, wara f'sinar it-tajjeb, Sinjura. St. Francisco Spiqua, grazzi Sinjura, grazzi, napprezza, grazzi, St. Francisco Spiqua. Għal Jan Kassar u sanaddu għal Din Bonello. Din Bonello, wieħed 9-7 fil-rencorder 197, naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Din. Nfakkar li issa l-għażla tal-iskejjel hija fuq St. Benil, St. Francis Spiqua u St. Francis Imsida. Yes, wara f'sinar it-tajjeb. St. Benil's, grazzi sir, grazzi. St. Benil dal Din Bonello u sanaddu għal Niko Spiteri Kalleja, rencorder 198, 198 on the rencorder, application number 4826, Niko Spiteri Kalleja. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura, għal Niko St. Benil's. Grazzi, Sinjura. Grazzi, wara nofsinhar it-tajjeb. St. Benil għal Niko Spiteri Kalleja u sanaddu għal 199 applikant għanna l-Zach Xkembri. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Zach St. Benil. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Benil tal Zach Xkembri 199, imlejna paġna oħra, paġna 25, wasalna l-paġna 26 u l-applikant fuq il-rencorder 200 on the rencorder, Francesco Fornaciari. Application number 1898. Numru tal-applikazzjoni 1898. Naraw xini l-għażla tal-ġenituri. Wara nofsinhar it-tajjeb. Hello? Yes, Al Francesco? Good after. Yes. You choose St. Benil's for Francesco. Thank you. Good afternoon. Thank you. St. Benil dal Francesco Fornaciari u s-sanaddu għal Danny Wood 201, numru tal-applikazzjoni 1402. Mill-informazzjoni li għandi jiena u ġiġajat fi skola tal-Knisja. Yes, good afternoon, Mrs. Wood. Yes, for Danny. No choice, thank you, signor. Grazie, signora. No choice għal Danny Wood u issa ngħaddu għal 202, dak li għad fil-rencorder 202, il-ġenituri ta' Jack Vassallo. Numru tal-applikazzjoni 6. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, signora. Yes, for Jack. St. Benil's. Grazzi, signora. Grazzi. Thank you. Grazzi. St. Benil u issa ngħaddu għal Ben Mizzi Cremona. Ġenituri ta' Ben Mizzi Cremona, numru 203 fuq il-rencord. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, signora. St. Benil Stella Mara. Thank you, signora. Grazie, babè. St. Benil dal Ben Mizzi Cremona u sanaddu għal Maximilian Portelli
Tajjeb 204 dal-waqt li sin sanna l-aħħar 10 sewa minn din il-lista li għandna ta' 215 l-applikant kienet jisa ma tispiċċax interminabbli imma naqra wasalna wkoll grazzi dejjem għal kooperazzjoni tagħkom u l-ħidma ta' da. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal Maximilian St. Benil. Thank you, Sinjura. Thank you, St. Benil għal Maximilian. U istanna l-ġenituri ta' Oliver Camilleri. Oliver Camilleri 205 numru tal-applikazzjoni 3508. Naraw xini l-għazda ta' dawn il-ġenituri. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hi. Yes, for Oliver St. Benils. Grazie, Sinjura. Grazie. Good day. Ekku s-sed inċemplu l-ġenituri ta' John Aġus, sawa numru 206, fisser li naqs minn 10 baqanna. Wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Yes, għal John St. Benils. Yes, grazie, Sinjura. Grazie. Thank you, bye-bye. St. Benil għal John Aġus u bdejna l-countdown issa tajjeb 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mad osna ftit. Wasal biex nimla paġna 26, tinċemplu wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Hello? Yes, għal Adam St. Benils. Grazzi, Sinjura. Grazzi. St. Benil għal Adam Joe Gallia, 207 fuq il-rank order, naddu għal paġna 27, għanna l-ġenituri issa ta' Gianpaolo Farrugia, 208, 208 on the rank order, Gianpaolo Farrugia. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Sinjura Farrugia. Yes, għal Gianpaolo. No choice. Iwa, Sinjura. Grazzi, Sinjura, grazzi. No choice għal Gianpaolo għax fil-fat ġiġa qiegħed fi skola tal-Knisja. Issa għandna Tewmin, il-Kalore, Raffaele u Giorgio. Ħanaraw x'inhi l-għażla tal-ġenituri tagħhom dawn din fil-209 post. Tajjeb. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sinjura. Għal Raffaele u Giorgio. St. Benils. Grazie, Sinjura. Grazie. U issa din inċemplu l-ġenituri ta' Zachary William Vincent, 210 fuq il-rank order, numru tal-applikazzjoni 4249. Tajjeb, nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom, risqin lejn it-tmiem ta' dina is-sessjoni ma'kom, inna bdejna fid-9:09 u ftit minuti. Naħseb issa risqin lejn is-sija, ħannaraw x'inhu il-ħin. Il-ħin bħalissa huwa il-sija neqes 10, tajjeb, il-nektar minn 3 sigħat ma'kom u nirringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni ta'kom. Infakkar li nittamaw saħda fil-ħodu, jew wara l-ofsinar, ħanajdu hekk fil-ħodu, skont x'in ikun fil-ħodu, u għajnajdu sa wara l-ofsinar. Inkunu tellajna fuq il-website tal-knisja.mt fil-paġna tal-iskejl tal-Knisja, il-lista tal-applikanti u anka bl-għażliet tagħkom u anka tkunu tistgħu taraw ir-reġistrazzjoni, ir-recording ta' din it-trasmissjoni. Nirringrazzjaw il-media li ospitawna fil-studio tagħhom u li joffrunna dan is-servizz u anka li kienu n-nies li kienu kreattivi biżżejjed li u kienu kapaċi wkoll biżżejjed barra li kienu kreattivi li ħolqu l-grafika li bihom intom tistgħu issegwu pass pass l-għażliet kollha li qegħdin isiru, kemm bl-ismijiet ta' tfal, kemm bl-ismijiet tal-iskejjel, il-postijiet li għandhom, kif jitnaqsu l-postijiet skola hekk kif intom tagħmlu l-għażliet tagħkom u anka kif tiġi markata ma' ġenb l-isem tat-tifel ikun hemm il-logo tal-iskola
li jitqiegħed hemm u hekk allura hemm rekord tal-għażla li intom tkunu għamiltu. Dik kienet kreazzjoni tagħhom u nixtieq nirringrazzjahom nuri l-apprezzament tiegħi ta' din l-kreattività u kapaċità li huma ħolqu b'din il-grafika li issom lil kulħadd infurmat u up to date minuta b'minuta biex ma ngħidx b'sekonda b'sekonda. U għajna naħdmu magħhom kemmilna li bdiet din il-pandemija niġu għaw fl-istudio u ma jtuna s-servizz kollu li għanna bżonn. Nirringrazzjahom ħafna tas-support tagħhom. Nirringrazzjaw wkoll nies oħra li jaħdmu fil-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anka fil-Kurja tal-Arċisqof. Aħna nirċievu s-support ta' diversi nies, ta' diversi speċjalisti u li dejjem jgħinuna. Barra li għandna barra li għandna propju uffiċċju dedikat ta' 3-4 min-nies li jaħdmu full-time f'dan l-uffiċċju sabiex imexxu il-proċess ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Bejwet u ieħor aħna jkollna mal-4,000 applikazzjoni li nipproċessaw sena wara l-oħra tajjeb u b'xi 1,800 reġistrazzjoni li ssir kull sena. Għalhekk mhuwiex proċess sempliċi ma huwa proċess diġà għandu l-komplikazzjonijiet tiegħu u li għandu kwantità kbira kif tistgħu taraw ta' applikazzjonijiet u anka ta' reġistrazzjonijiet li jsiru. Ħanieħdu issa l-għażla ta' Hello, Signora. Hello, Father. St. Benedict, please. St. Benedict al Zachary. Nirringrazzjak ħafna. Grazie, Signora, grazie. Thank you. Mela, St. Benedict al Zachary, jina nirringrazzja l-Signora Kassalli tal-paċenzja kbira li tieħu u s-sanna l-Signora Xikluna li edha fuq il-linja wara f'sinar it-tajjeb. Jack St. Francis Cospicua, St. Francis Cospicua għal Jack Xikluna. Yes, wara f'sinar it-tajjeb, Signora. Hello għal Miguel. St. Benedict għal Miguel, grazie Signora. Grazie. St. Benedict għal Miguel Xibernas Gio u issa ngħaddu għal ġenituri ta' Adam Ellul u mbagħad għandna lil Kieran Grek u lil Maximilian Bonnici. Wara nofsinhar it-tajjeb, Signora. Hello għal Adam. St. Benedict għal Adam. Grazie Signora. Welcome, bye. St. Benedict għal Adam Ellul u issa ngħaddu għal ġenituri ta' Kieran Grek, dak li għad fin-numru 214 fir-Rencorder. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Signora. St. Francis Imsida, grazie Signora. Grazie St. Francis Imsida għal Kieran Grek u hekk imlejna wkoll mhux biss paġna oħra manka skola oħra tgħiduli li St. Francis Imsida imtliet infakkar li St. Francis Imsida l-inqas li kellha postijiet, kellha 7 postijiet u għalhekk imtliet ukoll u issa għandna postijiet xi ftit postijiet St. Francis Cospicua xi ftit postijiet St. Benedict. Ħanaraw li huma tfal li ħajjin jibdew jattendu St. Francis l-Imsida. Għanna l-Bernel Van Dyke, il-Luca Borch, il-Diego Pac, Jake Azzopardi, Shane McIntyre, Isaiah Street Pirakioto Rajapan u Kieran Grek. Tajjeb, dawn huma tfal li ħajbdew jattendu ġewwa St. Francis l-Imsidi. Yes, wara nofsinhar it-tajjeb, Sir. Yes, għal Maximilian. St. Benedict, grazie Sir, grazie. Thank you. Mela, il-papa ta' Maximilian Bonnici li għażel St. Benedict u dina l-għażla wasalna fit-tmiem ta' din is-sessjoni ma'kom 215 l-applikant li kollha kemm intom badnikom permezz tat-telefon tajjeb u kollha għamiltu l-għażla tagħkom. Dawn l-għażliet jiġu pubblikati fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, anka tkunu tistgħu taraw recording ta' dina s-sessjoni.
Jina ma baqali xejn aktar x'namel li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nawguralkom fil-edukazzjoni u l-formazzjoni ta' ulidkom u nixtieq nirringrazzja l-kollegi kollha li enuna propju f'din is-sessjoni sabiex stajna nagħmlu l-għażliet, nirrekordjaw l-għażliet tagħkom. Ma ġembi l-ewwel xejn għandi l-notar Robert Aquilina li bil-paċenzja kollha rekordja u ċertifika l-għażliet kollha tagħkom u bħali kienet jisma' l-għażliet tagħkom u jieħu nota tagħhom. Ma ġembu mbagħad għandna lill-Sinjura Diane Merċieqa li kitbet l-għażliet tagħkom fuq il-listi tal-iskola u lilhem ma naħsibx li jidher fuq l-iskrin għandna lill-Mr. Gejtu Farrugia, Sur Gejtu Farrugia li bil-paċenzja kollha qed idaħħal l-għażliet kollha tagħkom fuq id-database tagħna. Wara jgħadhom kif ġew preżenti il-kollegi tagħna li kienu fil-istudju jagħmlu t-telefonati li mexxew dan il-proċess. Għandna l-Miss Annalise Vella li kienet qiegħda anke titkellem miegħi u twassal li l-komandi hawnhekk ġew l-istudju. Sur il-Father Mark Ellul mis-seminarju li abbanduna daqsxejn is-seminarju llum kien magħna, nirringrazzjaw, naf li għandu ħafna kollaboraturi li jgħinuh ukoll. Għandna s-Sinjura Amelia Kalleja wkoll li ġittejna wkoll f'dina il-ħidma tagħna u l-Miss Cynthia Kassan li tmexxi l-uffiċċju għadħul fl-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzjahom ħafna mhux biss tax-xogħol u t-telefonati kollha li għamlu llum imma tal-ħidma kollha li ssir għaliex dan ix-xogħol jitlob ħafna attenzjoni u preċiżjoni. Nirringrazzjakom il-koll u nirringrazzjaw ukoll il-Wi Media tas-servizz li tawna. Grazzi u ġurnata tajba lil kulħadd.